ciascuno l'anima di Maria a magnificare il Signore, sia in ciascuno lo spirito di Maria a esultare in Dio. Se secondo la carne una sola è madre di Cristo, secondo la fede tutte le anime generano Cristo. Ognuna infatti accoglie in sé il Verbo di Dio. L'anima di Maria magnifica il Signore, il suo spirito esulta in Dio, perché consacrata con l'anima e con lo spirito al Padre e al Figlio, essa adora con devoto affetto un solo Dio, dal quale tutto proviene, e un solo Signore, in virtù del quale esistono tutte le cose. Preghiamo il Signore che ci aiuti di magnificarlo con lo spirito e l'anima di Cristo e di portare di nuovo Cristo al nostro mondo. U pjaċir tiegħi li nilqakom f'isem il-Fondazzjoni l-Ħajja Fawdex għal din l-ewwel konferenza imnedija minn din il-Fondazzjoni. Grazzi lilkom li qegħdin li lqajtu din l-istedina u qegħdin magħna fil-preżenza u nilqgħu wkoll lil dawk li qed isegwuna live permezz tal-midja soċjali. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Naħseb tajjeb li ngħidu li l-Fondazzjoni l-Ħajja Fawdex li twaqfet 4 snin ilu fost l-għanijiet tagħha għandha dak tal-formazzjoni. Tfittex ukoll li tippromuovi aspetti relatati mal-identità u mal-kultura nisranija. U llum propju f'til-konferenza qed tfittex li taqgħad dawn is-żewġ għanijiet tagħha. Mument ta' formazzjoni li ħejjina fost affarijiet oħra jħejjina għal ġublew tas-sena d-dieħla. It-tema fil-fatt magħżula grazzi ġesmunta mill-sinjal biex nżomm id-distanza. Il-tema magħżula mill-Fondazzjoni l-Ħajja Fawdex għal din l-ewwel konferenza hija attwali ħafna, titratta kif tafu intom il-tama nisranija. U hija attwali għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett nistgħu ngħidu li t-tama mhux veru hi tema attwali dejjem għax kull bniedem u minnu u tal-ima epoka hu mingħajr it-tama ma jgħix. Mbagħad hija attwali wkoll f'perjodu u l-ewwel nett minħabba dak li diġà semmejt għaliex tħejjina għal ġublew tas-sena d-dieħla. Il-ġublew li se jiġi inawgurat propju xahar id-dieħel bit-tema li jasel Papa Franċisku għalih dak tal-Pellegrini tat-tama l hemm rabta mill-qrib ħafna bejn it-tema tal-konferenza tal-lum fil-fatt it-tama il-Kristjaneżmu bħala tama għad-dinja tal-lum u t-tema tal-ġublew. I wkoll attwali għaliex il-Fondazzjoni jaslet li tħares lejn din it-tema mill-lenti tat-talim ta' Papa Benedittu 16. Kemm għaliex propju xahar id-dieħel se nkunu qed infakru it-tieni anniversarju mill-mewt ta' dan il-Papa. U iktar minn hekk għaliex dan il-Papa kien teologu kbir,
u tana ħafna, tana minjera ta' talim. Fostom ħafna kitbiet dwar it-tama nisranija. Fil-fatt fl-2007 kien kiteb ukoll enċiklika li Spej Salvi bit-tama propju dwar dan is-suġġett. Jekk inħarsu ftit lejn il-libret li tħallilkom fuq is-siġu u naraw ftit l-aġenda, tistgħu taraw li għandna diversi kelliema magħna. Fosthom il-kellim prinċipali huwa l-Arċisqof Monsignor Alfred Xwireb. Grazzi li l-qajt l-istadina u li qiegħed hawn magħna. Monsignor Xwireb kien wieħed mis-segretarji privati tal-Papa Benedittu XVI u allura żgur li għandu ħafna x'jgħaddilna, ċfirex mill-qrib miegħu, taħt l-istess saqaf miegħu u l-iktar persuna indikata biex iwasslilna il-messaġġ dwar kif il-Papa Benedittu kien ħares lejn it-tama nisranija. Imbagħad ta' minn semmi wkoll li Monsignor Xwireb propju s-sena l-oħra ġabar dawn il-memorji tiegħu fil-ktieb intitolat Il-jiem tiegħi ma' Benedittu 16. Wara waqfa qasira l-kafè ser ikollna wkoll panel ta' diskussjoni bis-sem tas-Sinjuri Alessandra Di Crespo, Pauline Grek u Andrea Battista li flimkien ma' Monsignor Brendan Gatt ħajkomplu jgħinuna nirriflettu dwar dan is-suġġett. Grazzi lilkom wkoll li qegħdin magħna. Nistitinkom biex waqt li tkunu qed tisimgħu lill-kelliema jekk ikolkom jitla f'moħħkom xi domanda li tkun tixtiequ tagħmlu, tieħdu nota tagħha jekk il-ħin jippermetti wara jkun hemm iċ-ċans ukoll li intom twasslu l-mistoqsijiet tagħkom lill-kelliema. Wara se jkollna wkoll it-tnedija ta' traduzzjoni għall-ilsiena tal-Malti tal-aħħar ktieb tal-Papa Benedittu 16. X'inhu l-Kristjaneżmu tal-ktieb kien kitbu fl-aħħar 10 snin ta' ħajtu meta kien fil-monasteru tal-Mater Ecclesiae u meqjus bħala testament spiritwali tal-Papa Benedittu 16. Illum grazzi għat-traduzzjoni li għamel Francesco Pio Attart għandna l-verżjoni tiegħu wkoll bil-Malti. Tajjeb, qabel nitlu għas-suġġett, nixtieq nirringrazzja lil taw kollha li għamlu din il-konferenza possibbli. Ovvjament l qabel kollox lil membri tal-Fondazzjoni l-Ħajja Fawdex li stinkaw ħafna għal din l-ewwel okkażjoni pubblika li qed jorganizzaw huma. Bad nirringrazzja wkoll b'mod speċjali lill-APS Bank li hu l-sponsor uffiċjali ta' din il-konferenza. Natissa biex nistieden l-Sur Joe Bsajla, President tal-Fondazzjoni l-Ħajja Fawdex, biex jiftaħ il-konferenza bil-messaġġ tiegħu. Jirradja id-dija tal-Alla. Il-farka territorju li dal-għodu nixtiequ nesploraw mill-kontinent tal-Maġisteru ta' Papa Benedittu 16 għandu żewġ road signs. Is-sinjali ta' żminijiet, it-tama nisranija. Bħala gwidi, kif ġa smajna, għal din l-esplorazzjoni għandna magħna l-Arċisqof Alfred Xwireb li jexqrejb il-Papa Benedittu 16 u s-sinjur tal-panel li m'għandix dubju se jagħtuna mhux biss tarif imma wkoll food for thought lil kol kemm aħna b'mod personali nkunu nistgħu nixtarru fil-jiem li ġejjin. Joseph Ratzinger li jiddefinixxi l-Kristjaneżmu mhux bħala xi sistema intellettwali u lanqas xi pakkett ta' dogma u moraliżmi, imma bħala laqa u storja ta' mħabba. Kien impenġi ħażin ħafna minn sezzjonijiet tal-medja li jagħmlu ħafna ħoss. Pereżempju, sejħulu God's Rottweiler, il-kelb tal-assa tal-Alla. U l-personifikazzjoni għal Rottweiler issejra għal persuna aggressiva fiżikament u fi kliema. Iddiskrivewhu wkoll bħala Panzer Cardinal. Il-Panzer kien tank tal-gwerra fit-tieni gwerra dinjija. Dan kollu u l-bot ħafna mir-realtà. Il-karatteristika li tispikka f'Joseph Ratzinger kienet il-ġentilezza. Kull min kien jafu mill-qrib u kull min kellu x'jaqsam miegħu biex xorti tajba jekk kellu x'jaqsam miegħu baqa' impressjonat b'din il-karatteristika fil-personalità dan il-Papa. Il-Kardinal Robert Sarah isejjaħ din id-delikatezza fil-mġieba u l-benevolenza f'Benedittu 16 l-ispirtu tat-tfulija. Nisbaljaw jekk kien qisu dan l-ispirtu tat-tfulija bħala xi forma ta' mistħija psikoloġika jew bħala effett ta' xi eleganza prodotta edukazzjoni ċivika tedesca.
Dan l-ispirtu ta' tfulija huwa riżultat tal-fatt li Joseph Ratzinger inxtorob il-misteru ta' tfulija divina permezz ta' għejxin konvent tal-virtujiet teologali. Palma Alla mis-seta u l-glorja tiegħu sar tarbija biex aħna nibżgħux minnu, imma nistgħu biss inħobbuh, hekk ukoll Joseph Ratzinger sar ġwejjed ta' qalb ħelwu umlej biex ħadd ma jiddejjaq jarsaq leħ, biex kull min iżuru iħoss li mhux qiegħed quddiem l-awtorità fil-Knisja Kattolika, iżda quddiem il-qaddej tal-Knisja li jferraħ lilu nnifsu meta jingħata għal ħadd ieħor. Fl-4 ta' Jannar 1989 fi Munich ingħatat l-onorifiċenza imsemmija l-kummedjant Claire Valentin. Fid-diskors tal-aċċettazzjoni wera l-gost u l-apprezzament tiegħu għal din l-onorifiċenza. U ħaspunt mill-ewwel ittra lill-Korintin, aħna boloħ minħabba Kristu. Qal li fil-qrati tas-slati medjuvali kien biss il-buffu li kellu l-lussu jgħid il-verità u kompla. U minħabba l-fatt li qiegħed fil-business li ngħid il-verità, inħossni kuntent ħafna li sibt ruħi fil-kategorija ta' dawk li jgawdu dan il-privileġġ. Dan kien il-personalità kien il-personalità ta' Joseph Ratzinger. X'differenza minn Rottweiler u Panzer Cardinal? Għal daqstant, kull ma nisimgħu f'din il-konferenza tal-għodu għandu jkun imqiegħed fil-kontest ta' din il-personalità mimlija bl-erf u bid-dol l-oħra tal-Ispirtu ta' Alla. Joseph Ratzinger twieled fis-16 ta' April 1927, eżattament nhar Sibt il-Għid, u jistqar li l-messaġġ ta' dak il-jum għandu x'jaqsam mod speċjali maċ-ċiklu liturġiku tal-Knisja. Allura kien iħoss li mill-bidu nett ħajtu kienet maġuna f'din it-taħlita ta' dalma u dija u ġieħu tama ta' Alla moħbi u Alla preżenti. Nhar Sibt il-Għid jikteb: aħna nikkontemplaw il-mewt ta' Alla, dak il-jum li jesprimi u jantiċipa dak l-avveniment li lim mill-immaġinazzjoni li jikkaratterizza żminijietna, is-sensazzjonijiet li Alla huwa sempliċement assenti, li l-qabar għalqu ġewwa fih, li Alla ma għadux jaġixxi fid-dinja, li ma għadux jitkellem u għal daqstant m'hemmx għalfejn xi ħadd jistaqsi jekk jeżistix jew le. Dan huwa s-sinjal ta' żminijiet. Jekk jeżistix jew le, imma sempliċement jibqa' għaddej bil-ħajja ta' kuljum bla ma jieqaf u jaħseb fuq dejn il-mistoqsija. L-Arċisqof Georg Genswein, li bħala l-ewwel segretarju ta' Bada Benedetti XVI għex għal ħafna snin rib ħafna tal-Papa, jgħid li d-deċiżjonijiet ta' Benedettu XVI kienu kollha jittieħdu f'relazzjoni diretta ma' Alla, għaliex minn Alla kien iħossu mnebbaħ u gwidat kontinwament. Aħna nistgħu nikkonvinċu ruħna minn dan jekk neżaminaw ftit fil-qosor il-ħsuż fil-moħħ u l-qalb ta' Papa Benedittu waqt żewġ mumenti fil-pontifikat tiegħu li ċertament għaqluna l-koll. Jien ma nasalx biex nqishom bħala defining moments, imma żgur li kienu waqtiet diffiċli għall-Papa u għall-Knisja. Dawn iż-żewġ waqtiet nistgħu naraw it-tama u l-fiduċja f'Alla ta' Papa Benedittu XVI. F'intervista li ta' lil Peter Ziewald dwar il-każi tal-pedofilja fil-Knisja, eżattament fis-sena iddedikata għas-saċerdozju, Papa Benedittu qallu: dan kollu ħasadna u li dejjem għadu ikexkixni minn ġewwa. Naħseb li dan il-kxejf tal-fatti koroħ kien qatt tal-Providenza li umiljatna u ġelitna nerġgħu nibdew kollox mill-ġdejt. Ninnutaw sew il-kliem. Mhux il-kxejf tal-fatti, iżda l-Providenza umiljatna għax Benedittu XVI kien wassal kollox għal dak is-sors waħdieni u uniku. Mument ieħor, meta Papa Benedittu ħasat lid-dinja bir-riżenja tiegħu, jumejn biss wara meta l-ġurnalisti kienu jimlew il-paġni ifittxu r-raġunijiet tar-riżenja, f'omilija ta' Ras ir-Randan, Papa Benedittu rrifletta dwar it-tentazzjonijiet tal-mulej u ta' intwizzjonijiet autobiografiċi. Qal:
X'inhi l-essenza ta' tliet tentazzjonijiet tax-xitan lil Ġesu? Hi proposta biex jisfrutta lil Alla, biex lil Alla jużah għall-interessi u l-glorja tiegħu innifsu, għas-suċċess personali tiegħu, għal daqstant li jagħmel lilu nnifsu minflok Alla, iwarbu mill-eżistenza u jġibu jidher superflu. Kull wieħed u kull waħda minna għandu jistaqsi x'post għandu Alla f'ħajti, u l-mulej jew jien. M'hemmx dubju li fil-kelmiet kull wieħed u kull waħda Papa Benedittu kien qiegħed jinkludi lilu nnifsu. U f'diskors ieħor fl-istess jum fil-għaxija qal Ġesu jagħmel ċara li hija l-kwalità u l-ġenerożità tar relazzjoni tagħna ma' Alla li tikxef l-awtentiċità ta' kull prattika reliġjuża. Għal daqstant Ġesu jakkuża pubblikament l-ipokresija reliġjuża, manjieri ta' azzjoni bilan li jimpressjonaw lill-oħrajn biex jingħataw l-applaws u l-approvazzjoni. Il-veru dixxieplu jaqdu mhux biss lilu nnifsu jew lill-pubbliku, iżda lill-mulej b'mod sempliċi u ġeneruż. Jekk naqraw bejn il-linji nintebħu x'kellu f'moħħu f'qalbu Papa Benedittu 16 f'dawk is-sigħat ta' wara l-ħabbar ir-riżenja tiegħu, it-telqa sħiħa tiegħu innifsu f'idejn Alla. F'dik l-intervista lil Peter Zivald li semmejt qabel, għal mistoqsija rilevanti l-Papa wieġeb: hemm ħafna problemi fil-Knisja u fid-dinja li jeħtieġ li jkunu solvuti kollha. Imma ma jistgħux ikunu solvuti jekk Alla ma jkunx fiċ-ċentru u juri lilu nnifsu bil-ġdejt bid-der fid-dinja. Ir-road sign ewlieni li jurina Papa Benedittu 16 għad-dinja tal-lum u dak tat-twemmin u t-tama f'Alla. Din il-konferenza hija organizzata mill-Fondazzjoni Il-Ħajja Fawdex, ma rridx nirrepeti, fondazzjoni inaugurata fl-10 ta' Ġunju tas-sena 2020 mill-Kardinal Mario Grech, dakinhar Isqof tad-Djoċesi. It-tema ta' din il-konferenza tingasta sew fl-għanijiet ta' din il-fondazzjoni. Nirringrazzjakom. Grazzi Joe, grazzi li fakkartna wkoll li wara kull ħsieb, wara kull azzjoni, wara kull kelma li lissen Papa Benedittu 16 kien hemm propju deċiżjoni tiegħu li fuq kollox hemm Alla. Allura tajjeb ukoll li aħna nżommuha f'moħħna aħna u nisimgħu dak li nisimgħu dalgħodu. Naddu issa għall-intervent prinċipali ta' din il-konferenza u nistieden il-Monsignor Alfred Xwireb biex minn ftit ieħor jitlaw fuq il-podju. Kelma żgħira ta' introduzzjoni, Monsignor Xwireb, illum nunzju apostoliku fil-Marokk, ġie ordnat saċerdot fl-1984. U wara l-istudji tiegħu fit-teoloġija ġewwa Ruma, okkupa diversi kariki u rwoli fis-Santa Sede. Fosthom, forsi dak l-iktar pertinenti għall-konferenza tal-lum, hemm is-servizz li Monsignor Xwireb ta' lil Papa Benedittu 16 fis-segreterija partikolari tiegħu, kien wieħed miż-żewġ segretarji privati tiegħu bejn l-2007 u l-2013. Eċċellenza nerġa' nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna biex taqsam magħna il-ħsibijiet tiegħek dwar il-Kristjaneżmu bħala tama għad-dinja tal-lum fit-tawl tal-ħsieb tal-Papa Benedittu 16. Nsellem lilkom il-koll u nrodilkom ħajr tal-attendenza u l-partiċipazzjoni tagħkom. Nsellem mod speċjali l-isqof maħbub tagħna Anton Tewma. L-intervent tiegħi se jkun imsejjes prinċipalment fuq il-kontenut tal-ittra enċiklika Spe Salvi. Waqt li kultant nżid kummenti minn dokumenti oħra ta' Benedittu 16. Nittama illi dak li ser naqsam magħkom jiena nesploraw flimkien kif it-tama nisranija mhux biss tbiddel il-ħajja personali tagħna, iżda tikkontribwixxi wkoll għal bidliet pożittivi fis-soċjetà. Il-messaġġ tal-Vanġelu
idawwal l-istorja tal-bniedem ta' kull żmien u jimla il-ħajtu bit-tama. Il-Knisja Kattolika imibawta ix-xandar il-bxara tajba u trawwam lill-insara fidi soda u tama qawwija fid-dinja tal-lum. Bħalma tafu attwalment ninsabu fi kriżi ekonomika rrieda minħabba il-konflitti f'diversi nħawi fid-dinja, fosthom fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani. F'dawn is-sitwazzjonijiet li qed inislu tieħ ta' qalb u jdajfu it-tama, Benedettu 16 għandu xi ħaġa sinifikattiva x'jgħidilna. F'dan il-kuntest diffiċli toħroġ aħjar l-intensità tar-riflessjoni tiegħu fuq il-fidi li mi qatt banali u qatt impożittiva. Il-fidi f'Papa Ratzinger hi fil-fatt diskors fuq it-tama illi ddawwal din it-tama is-sens tal-ħajja tagħna. Fit-talba tal-Angelus tal-25 ta' Novembru tas-sena 2017, Papa Benedettu 16 fakkarna li minħabba id-don tat-tama in-Nisrani ma jibżax mill-ġejjieni u li waqt illi bħala nsara niffaċċjaw id-drammi umani jeħtieġ inkomplu insaħħu it-tama. Min sejjenna ngħixu? Din hi id-domanda li hu għamel dejjem qabel kollox lilu nnifsu, imma wkoll lill-Knisja u lil kull bniedem. Fid-diskors illi jagħmel fil-bidu tal-pontifikat tiegħu hemm risposta ċara u impenjattiva għal dawk li huma msejħa biex iħabbru il-Vanġelu. Aħna neżistu biex nuru lill-Alla lill-bnedmin. Dan hu l-argument ewlieni preżenti fir-riflessjoni nisranija ta' Benedettu 16. Fl-ittra enċiklika Spe Salvi li ser tigwidana f'din il-konferenza hi miktuba bi stil ta' konverzazzjoni intima bejn il-Papa Benedettu 16 u l-Arrej, illi fija jesponi it-temi fondamentali tat-tama nisranija, tal-fidwa u tas-salvazzjoni li huma intimament marbuta ma' xulxin. Ippermettuli qabel inkompli nagħmel żewġ osservazzjonijiet dwar il-kuntest tal-enċiklika. Din l-ittra enċiklika hi primarjament għalkemm mhux esklużivament indirizzata lil kredent, lil bniedem li jgħix imdawwal bil-fidi nisranija. Il-bniedem li jafda lilu nnifsu fidejn Alla li ħalqu, li salvaħ u li ta' ħajja ġdida fil-magħmudija bl-immersjoni fil-misteru ta' Kristu mejjed u rixuxtat. Iż-żmien tal-Knisja pellegrina lejn l-għan aħħari tagħha li hu Alla innifsu u żmien tat-twettieq tal-wediet tas-salvazzjoni u tar-redenzjoni operati minn Ġesu Kristu. F'dan il-kuntest, it-tama nisranija hi attwazzjoni terminus ad quo u mhux stennija terminus ad quem, hija attwazzjoni tal-opra salvivika ta' Kristu. Preżenti fil-milja l-opra salvivika fil-preżent li ssib il-milja tagħha fl-eskatoloġija,
fil-futur definittiv meta wara l-erda dejjema u totali tal-mewt kollox ikun imqiegħed taħtu sabiex Alla ikun kollox f'kulħadd. Fi kliem sempliċi, it-tama mhux qudiemna qiegħda iżda warajna. Mhix it-tama kif hi komunement mifhuma fis-sens li r-riżultat mixtieq jista' jseħħ u jista' ma jseħħx. Tagħna hi tama ċerta li hi l-għajn ta' l-operat kollu tal-Knisja u tal-kredent fis-soċjetà. L-ittra enċiklika Spesalvi ġiet mogħtija fil-bidu tal-Avvent li hu żmien ta' tama imġedda nhar it-30 ta' Novembru tas-sena 2007. Konxju mill-kotra ta' tamiet illi l-bniedem iħaddan u jibni il-ħajja tiegħu fuqhom, Papa Benedettu XVI ried jippreżenta tama li ma tqarraqx, tama ta' min jorbot fuqha. Din mhix għajr it-tama li għandha lil Alla bħala il-pedament tagħha. Għax bħalma jistqar San Pawl, mingħajr Alla m'hemmx tama, m'hemm l-ebda futur, imma hemm biss dlam. U propju dan id-dlam, dan il-baħ li qed jerri traġikament il-ħajja ta' numru dejjem jiżdied ta' persuni illi iwettqu ġesti ta' ħsara lilhom infushom u li saħansitra jirrikorru għas-suwiċidju bħala rimedju għall-eżistenza tagħhom vojta mit-tama. F'omilija illi għamel fis-solennità tal-qaddisin kollha li ma nafux il-post fejn saret u id-data tagħha. Joseph Ratzinger kien qal: Madanakollu il-marda li sserreb fi żminijietna jisimha disperazzjoni. Donna qed trabbi eruqa kullimkien, mhux biss fost iż-żgħażagħ, imma wkoll fost l-anzjani, dawk li darba kienu meqjusa bħala l-aktar qorrief b'esperjenza kbira tal-ħajja. X'aktarx bosta minnhom huma qed jistennew xejn iżjed u huma mingħajr tama. F'din l-omilija jirrakkonta li raġel xieħ kien jiġġerra fit-triqat bħal wieħed mitluf. U darba qal: m'hemm ħadd jistennini. Hekk rid ifisser id-dwejja abbissali tiegħu, id-disperazzjoni tiegħu. M'hemm ħadd jistennini. Imma ikompli Joseph Ratzinger, imma u minnu dan u veru li propju ħadd ma kien qed jistennih. Dan jista' jiġri fir-rapporti tagħna l-bnedmin. Ir-realtà hi ħafna ikbar minn hekk u tisboq bil-bosta dak li nistgħu naraw u mmissu bidejna fil-ħajja ta' kuljum. Taħt l-esterjorità tal-festa tal-qaddisin kollha jinstema' leħen qawwi. Int mistenni dejjem bil-garanzija li t-tamiet tiegħek jiġu imwettqa. F'dinja imdakkra mill-materjaliżmu, il-Papa jisħaq li il-bniedem għandu bżonn ta' Alla, altrimenti jibqa' nieqes mit-tama. U mingħajr it-tama l-kbira li tisboq il-kumplament, it-tamiet żgħar ta' kuljum mhumiex biżżejjed.
Qabel din l-ittra enċiklika, Papa Benedettu 16 kien tagħna l-ewwel enċiklika tiegħu, Deus Caritas Est, bl-iskop li jitkellem dwar dik l-imħabba li hi Alla innifsu, imħabba ta' min jorbot fuqha, imħabba dejjima u assoluta, imħabba li tippurifika l-imħabbiet imperfetti tagħna billi tihom sens, solidità u direzzjoni. Kemm fil-każ tal-ewwel enċiklika kif ukoll f'dak tat-tieni, Benedettu 16 qed jażel dak li hu neċessarju għall-umanità, il-qalba tax-xewqat fundamentali tagħha. Aħna magħmula għall-imħabba u għalhekk ma nistgħux ngħixu, ma nistgħux neżistu mingħajr tama. Għal din ir-raġuni qed jurina il-periklu tal-imħabbiet u tat-tamiet folot, waqt li iwessa il-prospettiva tal-imħabba u tat-tama veri li salvawna minn flok dawk mundani li javviluna u li iqarqu bina. Iż-żewġ enċikliċi jappartjenu waħda lill-oħra u kull waħda titratta dak li hu tassew salvifiku, dak li hu tassew ta' fejda għall-umanità. Qabel ma nkomplu jixraq li nispjegaw it-tifsira ta' salvazzjoni u ta' fidwa. Fil-kuntest teoloġiku bit-terminu salvazzjoni nifhmu dak il-proċess li bih il-bniedem jiġi imħares minn dak kollu li jista' jiċċaħdu mit-tajjeb assolut li Alla ħejja għalih. U l-att divin biex il-bniedem jiġi imħares mid-deni u mid-telfin dejjimi. Hekk kif nitolbu fil-missierna. La titlaqniex għat-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Fir-rit ta' tqarbin ta' ċelebrazzjoni tal-Quddisa, il-Knisja biex turina l-importanza tagħha ittenni is-supplika li nkunu għadna kif ressaqna lil Alla fil-missierna. Billi iċ-ċelebrant jgħid fisimna eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Fil-kuntest bibliku it-terminu fidwa jirreferi għall-att ta' Alla li jixtri lura u jeħles lill-umanità mill-jasar. Fidwa hi wkoll l-att ta' tpattija għal ħtija, għal tort jew għal dnub imwettqa mill-bniedem. Fit-Taljan insibu l-kelma riskatto, waqt li bl-Ingliż ransom, li bil-Malti jfissu tixtri lura, appuntu tifdi. Bid-batija u l-mewt tiegħu, Kristu ħallas minn flokna il-pina taħtijietna u għalhekk fdina. La darba is-salarju ta' dnub kif jgħidilna San Pawl u il-mewt, Kristu fdina mill-mewt eterna billi miet minn flokna u bekk feda id-dejn ta' dnub tagħna. Bil-mewt u l-passjoni ta' Kristu aħna ġejna iġġustifikati, fis-sens li ma bqajniex aktar ħatja u midjuna. U minħabba fekk irċevejna id-don ta' Alla li hu il-ħajja eterna fi Kristu Ġesu. San Pawl jagħmel enfasi fuq il-kelma grazzja biex juri illi il-fidwa irrigal moti gratuitament
u mhux akkwistata jew mixtrija bil-merti tal-opri tajba tagħna, Kristu waħdu u l-feddej. Mela Alla salvana billi fdina. Is-salvazzjoni twettqet permezz tal-fidwa li hi s-sagrifiċċju tas-salib. Lotja ħielsa, espressjoni tal-akbar imħabba ta' Ġesu Kristu bħala espressjoni tal-imħabba oriġinarja tal-Missier. San Ġwan tant Alla ħabb id-dinja li tal-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Aspetti fundamentali tat-tama nisranija. Mill-kodba tat-Testament il-ġdid u mill-kitbiet tal-ewwel insara, Papa Benedettu XVI jislet l-identità vera tat-tama nisranija. It-tama hi hekk ċentrali għal fidi biblika li termini tama u fidwa bosta drabi jidru kważi ekwivalenti li għandhom l-istess tifsira. Għal Joseph Ratzinger, it-tama hi il-wiċċ liħor tal-medalja flimkien mal-fidi. Il-kelmiet mill-ittra ta' San Pawl lir-Rumani li bihom tibda l-enċiklika Spe Salvi, aħna salvi bit-tama, jirreferu għat-tama affidabbli li ingħatat lilna. Mhux sempliċement bħala tħabbira għal futur tagħna, imma bħala riżorsa li tenna ngħixu fil-preżent anki jekk ikun ibes u li tifforma ħajjitna b'mod ġdid imsejsa fuq il-Vanġelu. Għaldaqstant il-messaġġ nisrani tat-tama mhuwiex biss informattiv iżda wkoll performattiv. Dan ifisser li l-Vanġelu mhuwiex biss komunikazzjoni ta' tarif li wieħed jista' jsir jaf, iżda hu komunikazzjoni li tipproduċi fatti, tipproduċi bidliet fil-ħajja. Min għandu tama jgħix b'mod differenti għax ingħatatlu ħajja ġdida, jgħid Benedettu XVI. Dan iseħħ meta aħna niltaqgħu ma'Alla b'mod ħaj permezz tal-fidi. Papa Benedettu jispjega b'mod stupend dan il-punt permezz tar-rakkont mill-ħajja tal-qaddisa Sudaniża Suor Giuseppina Bakhita, skjava pagana mixtrija minn merkant Taljan. Meta iltaqat realment ma'Alla, Bakhita għarfet għall-ewwel darba li jeżisti sit li hu l-fuq mis-sidien, Sinjur ta' sinjuri kollha. U li dan is-Sinjur huwa twajjeb, huwa t-tjubija nfisha. Intebħet li dan is-sit jafa intimament u jħobba bimħabba bla qies. Li dan is-sit ħabbat wiċċu ma' destin jixbaħ lil tagħha u li kien ġie msawwat u mkasbar imma li issa qed jistennija filena ta' dejjem. In-naħa tal-lemin ta' Alla il-Missier, l-aktar post privileġġjat fis-saltna tiegħu. Rigward dan, Benedettu jikteb din it-tama affidabbli bidlitilha ħajjitha u ma baqgħetx tgħix biss bit-tama li tiltaqa' ma' sidien inqas ħorox, imma bdiet tgħix it-tama l-kbira jien maħbuba minn Alla, jiġri x'jiġri, dik l-imħabba qed tistennini, għalhekk ħajti hija tajba. Permezz tal-għarfien ta' din it-tama, Bakhita għarfet illi l-ħajja tagħha kellha valur
minkejja il-ħruxija u l-umiljazzjoni li kienet qed tiġġarrab. Għarfet li kienet mifdija, ma ħassitix iktar skjava, iżda bniedma ħilsa, bint maħbuba minn Alla. Femet sew dak li rid jgħid San Pawl meta fakkar lill-Efesin li qabel saru nsara kienu nies bla tama għax bla Alla. It-tama affidabbli mhix xi ħaġa li nistgħu niksbu minn rajna, imma idun li jingħata lilna mill-għoli. It-tama l-kbira li Swor Bakita rċevit minn Alla u fdita ma setgħetx iżomma għalija bħalli kieku kienet proprjetà tagħha, imma riedet twassala lill-oħrajn. Tant illi minkejja li tawa il-possibilità li tirritorna ħilsa lejn pajjiżha ma aċċettax. B'dan l-eżempju storiku, Benedettu XVI fissrilna b'mod ċar dak li aċċennajna għalih fil-bidu, ċoe li t-tama nisranija hi attwazzjoni u mhux stennija tal-opra salvivika ta' Kristu. Fit-tama illi rċeviet Swor Bakita, Alla wettaq l-opra salvifika fil-preżent tagħha, sakemm din issib il-milja tagħha fl-eskatoloġija. Papa Benedettu jallimna li meta aħna niltaqgħu tassew ma' Alla, jew aħjar meta inħallu li l-Alla jiltaqa' magħna, it-tamiet l-oħra tagħna jitilfu l-importanza tagħhom, jiġu relattivizzati, għax it-tama l-kbira tiżgurana li l-imħabba definittiva, inkundizzjonata u assoluta hi diġà tagħna u fl-istess waqt qed tistennina. Din l-imħabba saret viżibbli f'Ġesu Kristu li ħabbna sal-aħħar sa ma ċarċar demmu kollu għalina fuq is-salib. Permezz ta' Kristu sirna żguri mill-imħabba ta' Alla lejna minkejja li aħna midinbin. U f'Alla mħabba li hi marbuta it-tama l-kbira tagħna. Il-ferħ tan-nisrani jitnissel miċ-ċertezza li aħna maħbubin mill-Missier f'Ġesu sa minn dejjem u għal dejjem. U billi nirċievu ġofina permezz tal-Ispiritu Santu il-qawwa biex impoġġu fil-prattika din l-imħabba. Fuq il-qoxra tal-ktejjeb intitolat Per Amore li fih ġabra ta' omiliji u meditazzjoni inediti ta' Joseph Ratzinger, Benedettu XVI, ippubblikat mill-Editorija Cantagalli fis-sena 2020, sibt ċitazzjoni li turi ir-rapport profond ta' mħabba li l-awtur kellu bejnu u bejn Alla u il-ferħ kbir li kien jitnissel minna anki fil-momenti ta' dbatija. Il-frażi miġjuba għal Malti tgħid: jekk dak l-inħobb, jekk l-imħabba, jekk l-ikbar rigal ta' ħajti u viċin tiegħi, jekk nista' nkun ċert li dak li jħobbni qiegħed miegħi, allura anki fid-diffikultajiet inħoss fil-qiegħ ta' qalbi ferħ li hu akbar minn kull dbatija. Din hi il-frażi hija xhieda tat-tama qawwija li kellu Joseph Ratzinger frott tal-imħabba profonda tiegħu lejn Alla. U minn din l-esperjenza personali u spiritwali tiegħu li offra ir-riflessjonijiet teoloġiċi li ħallilna. Il-ħajja nisranija toffri modija pedagogika lejn it-tama.
Fl-enċiklika Spe Salvi, Papa Benedetto XVI jindika 3 sitwazzjonijiet li fihom nistgħu nitalmu, neżerċitaw il-virtù tat-tama. L-ewwel sitwazzjoni hi dik tat-talb. Din hi sitwazzjoni li toffrilna iċ-ċertezza li anki jekk ħadd ma jagħti każ tagħna, hemm xi ħadd li nistgħu dejjem induru leh biex inkellmuh u li min-naħa tiegħu hu dejjem lest jismana. Fit-talb Alla jiftaħ qalbna għalih biex itina lilu b'nifsu u fl-istess waqt jiftaħ qalbna għal ħtiġijiet tal-proxmu tagħna. Fit-talb Alla jippurifika u jqawwi x-xewqat tagħna u jkabbar it-tama tagħna leh u lejn l-oħrajn. It-tieni sitwazzjoni hi l-azzjoni illi magħha Benedettu jorbot id-tbatija. Minkejja illi l-azzjonijiet tagħna jistgħu kultant jidhru inutli, nistgħu kull kif nipperseveraw fihom minħabba it-tama il-kbira li tagħti sens lill-azzjonijiet u lill-isforzi tagħna kollha. Aħna nemmnu li kemm ħajjitna kif ukoll l-istorja tal-umanità għandhom bħala pedament il-qawwa ta' dik l-imħabba indistruttibbli li bis-saħħa tagħha kull azzjoni magħmula b'imħabba għandha sens u importanza. Din il-konvenzjoni insibuha fl-ittra lir-Rumani ta' San Pawlo. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu t-taħbit, eccetera. L-azzjonijiet ta' mħabba tagħna jirċievu valur speċjali meta huma maqudin mad-tbatija. Marbuta intimament mad-djufijiet u d-dnubijiet tagħna, id-tbatija hi parti essenzjali mill-eżistenza umana. Iżda il-fatt li Alla daħal personalment fl-istorja tal-bniedem bl-inkarnazzjoni ta' ibnu u ried iġarrab id-tbatija jurina li dak li aħna ma jirnexxinniex inwettqu se jiġi mwettaq minn Alla nnifsu. Għalhekk nistennew li titwettaq dik il-ġustizzja li aħna maħniex kapaċi inwettqu. Għaliex Alla fid-tbatijiet tiegħu rebaħ il-ħażen għalina. Din it-tama tenna nissoktaw fl-isforzi tagħna li nelbu il-ħażen u nnaqsu il-miżerja tal-inġustizzji. Aktar milli nitilfu il-kapaċità li nbagħtu għall-oħrajn. Minħabba l-fatt li Alla fi Kristu bata għal kulħadd, aħna nimtlew bil-qawwa li nbagħtu għal proxmu tagħna għax nirċievu t-tama minn dak li għamel u għalina. It-tielet sitwazzjoni hi marbuta mal-ġudizzju ta' Alla. Il-ġudizzju ta' Alla iwiet dik il-ġustizzja illi id-dinja mhix kapaċi tiżgura. Kieku il-ġustizzja finali ma kienitx mibnija fuq Alla, kieku l-bniedem kien jibqa' mingħajr ebda tama. Fil-kredu kull wieħed minna jistqar li jemmen fil-ħajja ta' dejjem u li Kristu se jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Għalhekk il-ġudizzju finali inissel fina t-tama li d-dinja mhux se tiġi abbandonata għal poter u għad-dittatura tal-inġustizzji u li dawn mhux ser ikollhom l-aħħar kelma. Il-ġudizzju finali joħloq fina t-tama li hemm rimedju. Hemm rimedju għax Alla hu ġust u joħloq il-ġustizzja. Ġustizzja li marbuta mal-grazzja. Il-ġustizzja tiżgurana li kull bniedem hu min hu
irid xi darba jagħti kont ta' emilu, waqt li l-grazzja nissel fina it-tama għax l-imħallef divin u fl-istess waqt l-avukat tagħna, il-paraklitu li ser jiddefendina. Fit-tmiem, Marija kewba tat-tama. Fil-konklużjoni tal-ittra enċiklika Spesalvi, il-Papa Benedettu XVI jippreżenta lill-Verġni Mqazza Marija bħala il-kewba tat-tama. Sa minn żmien il-qedem, il-Knisja Kattolika issellem lil Marija l-Om ta' Alla bit-titlu Kewba tal-Baħar, Ave Maris Stella. Il-ħajja tagħna l-bnedmin immixja fuq l-art u fl-istess ħin vjaġġ fuq il-baħar tal-istorja li kultant ikun imqalleb qatih. Biex naslu salvi fil-port għandna bżonn dawl li jenna norjentaw ruħna. Min aktar minn Marija Verġni li bliwa tagħha laqat li l-Alla jammar fija tista' turina it-triq it-tajba. Meta mimlija bil-ferħ Qaddis marret bil-ħeffa għand il-qariba tagħha Eliżabetta, saret ġbija tal-Knisja li fil-ġuf spiritwali tagħha iġġor it-tama tad-dinja tul il-mixja tal-istorja. Imma minn barra l-ferħ tal-Magnificat, Marija Verġni għexet ukoll id-batijiet illi għadda minnhom bina Ġesu kif kien ħabrilha ix-xwejjaħ xmuni fit-tempju nar il-preżentazzjoni. Marija Verġni għexet l-ostilità u l-aggressjoni lejn bina Ġesu li komplew jikbru sakemm wassluh għal kundanna tal-mewt fuq is-salib, espost għaż-żeblieħ bejn żewġ ħallilin imkeċċi barra mill-belt ta' Ġerusalemm. Marija baqet soda fil-fidi u fit-tama tagħha falla li permezz tal-profeti kien ħabbar li il-ġebla li warbu il-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Propju minn Kristu fuq is-salib, il-Verġni Marija irċivit missjoni ġdida, mara, hawn u ibnek. Waqt li laqat b'fidi dawn il-kelmiet, Marija saret dawk kollha li jemmnu li bina Ġesu u s-Salvatur u l-Feddej universali. F'dak il-moment sejf ta' dolur nifdila qalba. Il-Papa jistaqsi, mal-mewt ta' bina kienet forsi mietet ukoll it-tama? Forsi id-dinja kienet se tibqa' għal dejjem mingħajr dawl u l-ħajja kienet forsi se tibqa' mingħajr għan aħħari. F'dik is-sija Marija x'aktarx semet jidwu l-kelmiet li l-Anġlu Gabriel lissen waqt it-tħabbira, la tibżax Marija. L-Anġlu kien għalilha is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Jistaqsi Benedettu XVI, setet forsi Marija tiddubita li din is-saltna intemmet qabel ma bdiet? Le, taħt is-salib bil-kelma ta' Ġesu innifsu, Marija saret daw kollha li jemmnu. F'din il-fidi, anki jekk fid-dlam tas-Sibt Qaddis, hemm iċ-ċertezza tat-tama li bija Marija laqat sbieħ lejt il-kbir. Il-ferħ tal-qawmien mill-mewt ta' bina Ġesu mess lill-qalba waqgħadha b'mod ġdid mad-dixxipli li kienu magħżula biex jiffurmaw il-familja ta' Ġesu permezz tal-fidi. Għalhekk Marija kienet magħhom waqt li kienu miġburin jitolbu flimkien għad-dom tal-Ispiritu Santu
u li rċivew il-koll f'jum 8 il-50. Is-saltna ta' Ġesu hi differenti minn dik li setaw jaħsbu il-bnedmin. Din is-saltna li bdiet f'dik is-sija u mhux se jkollha qatt tmiem. Hekk il-Verġni Marija tibqa' f'nofs id-dixxipli bħala l-om tagħhom, l-om tagħna, bħala l-om tat-tama l-kbira. Nixtieq nikkonkludi bl-istess talba ħerqana li bija Benedetto 16 għala l-ittra enċiklika Spesalvi, waqt li nagħmluha tagħna din it-talba. Santa Marija, Om Alla, Om tagħna, għallimna nemnu, għallimna nittamaw, għallimna inħobbu fl-imkien miegħek. Urina it-triq lejn is-saltna tiegħu, kewba tal-baħar iddi fuqna u suqna fil-mixja tagħna. Amen. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom. Grazzi Eccellenza, grazzi tal-li fakkartna fil-klim tal-Papa Benedetto li grazzi għat-tontattama n-nisrani ma jibżax mhux biss mill-preżent, mid-dinja mqalba tal-lum imma anke mill-futur. U grazzi propju għal din it-tama ċerta li ġejja mill-arfin tal-imħabba nkondizjonata ta' Alla għalina, in-nisran jista' ma jinħakimx minn dik li Josef Ratzinger identifika bħala l-marda ta' disperazzjoni li qed taħkem lil diversi persuni llum. Se ngħaddu issa l-waqfa qasira tal-kafe nistidinkom biex toħorġu fil-bitħa. Nitlobkom biex kwart oħra nerġgħu niltaqgħu kollha hawnhekk ħalli nkomplu b'dil-konferenza.
Heilige Mutter des Herrn, hilf uns, die Kraft des Versöhnens und das Vergeben zu finden. Hilf uns, geduldig und demütig zu werden, aber auch frei und mutig, wie du es in der Stunde des Kreuzes gewesen bist. Du trägst Jesus auf deinen Armen, das segnende Kind, das doch der Herr der Welt ist. So bist du den Segnenden tragend, selbst zum Segen geworden. Segne uns und diese Stadt und dieses Land. Zeige uns Jesus, die benedeite Frucht deines Leibes. Bitte für uns Sünder. Morna, ايوه l-aħħar ftit kbira. Ninsabu f'dan il-moment ta' waqfa waqt din il-konferenza illi qed ittella l-Fondazzjoni l-Ħajja Fawdex din id-darba l-ewwel konferenza tagħha dwar il-Papa Benedittu XVI u it-tama nisranija u xtaqna nieħdu kemmtejn osra mill-kelliema li issa fit-tieni parti ta' din il-konferenza se jkunu qegħdin jaqsmu magħna riflessjonijiet sbieħ tagħhom dwar dan is-suġġett. Qabel xejn għandi ħdejja lil Alessandra De Crespo illi hija nofsa Maltija nofsa Awċija għax enfasizzat li nintroduċija b'dan il-mod. Kollok kemm int, imma tgħix Malta. Illi ma ħaxtaqt nitkellem ftit fil-qosor ta' għax naħseb kniftu s-suġġett nistgħu ma niqfgħux veru. Il-Papa Benedittu XVI, inti kif sir tafu mhux biss mill-bogħod imma anke mill-qrib u kif iżżewweġ flimkien il-Papa Benedittu XVI, il-bniedem u l-Papa. Mela, mina kelli l-fortuna li niltaqa' ma' Papa Benedittu kien għadu kardinal fl-1997, kont konferenza Ruma, kont naħdem għal Caritas dak iż-żmien u kien wieħed mill-kelliema. Kont naf minnu bir-reputazzjoni li kellu li diġà ċennaw għaliha fl-introduzzjoni, ma meta smajtu jitkellem da mhux l-istess bniedem li jiġi kif pinġut fil-medja. Fil-fatt kont kellimtu, kienu laqgħuni għax kont li żar delegata u kont isni il-maskot tagħhom u kulħadd irid ilaqqani. U mort niltaqa' miegħu u saqsini minn fejn jien, qedlu minn Malta, qal li Malta, u kien jaf Malta minħabba li kien hemm ħafna Maltin jaħdmu fil-Vatikan, assissin, speċjalment dak iż-żmien kien diġà beda Monsinjur Xikluna. U saqsini x'nagħmel u qedlu naħdem il-Caritas u għalli kemm nifraħ meta nara żgħażagħ dak iż-żmien kont ħafna iżgħar minni issa impenjati fil-Knisja. U dik żammejtha dejjem f'moħħi u f'qalbi. Mbagħad minn dakinhar bdejt infittex ħafna l-kidbiet tiegħu ħalli niskopri hu minnu mhux jgħidu dwaru. U skoprejt li huwa bniedem umli ħafna, il-kobor tiegħu hija l-umiltà. Ġifieri huwa moħħ kbir, però kapaċi ħafna illi il-kobor li jaf jagħmlu fi kliem sempliċi, però mhux sempliċi fis-sens banali. But minħabba fih tħajjart ukoll nagħmel kors ta' teoloġija biex nipprofondixxi iktar dak li bdejt niltaqa' miegħu fil-kitbiet tiegħu u għeni ħafna anke fix-xogħlijiet fil-studji tiegħi. Kelli opportunità wkoll li niltaqa' miegħu kemm il-darba wara li rriżenja u kif inwaħħad il-bniedem mal-Papa. Huwa bniedem jibqa' dejjem anke tiltaqa' miegħu ma tgħidx hawnhekk ġejt quddiem Papa, ma ġejt quddiem missier li jħares lejk u jisimek. U bil-paċenzja kollha naqra fangirling ta' finti, mbagħad ta' fintejtina qiegħda fi preżenza ta' qaddis u anki meta taqra l-kitbiet tiegħu sal-lum tgħid dan bniedem huwa qaddis. Kelli l-fortuna niltaqa' ma' qaddis fajtu. Grazzi li qsam dawn il-tifkiriet anki tiegħek ħajjin tal-Papa magħna. Inti semmejt il-kelma missier, il-Papa huwa missier, imma qabel xejn il-Papa Benedittu kien saċerdot. U appuntu Father Brendan inti saċerdot illi taf li l-Papa Benedittu anki parti mis-saċerdozju tiegħek, ċert minn dan. Kien fi żmien il-Papa Benedittu wkoll li sejjaħ sena għas-saċerdoti, dedikata għas-saċerdoti, din il-kwalità tiegħu saċerdotali u paterna. Ekku jiena fil-fatt xi ħaġa li apprezzajt ħafna fih kemm waqtu l-pontifikat imma anke wara l-pontifikat tiegħu li kellu din imħabba għas-saċerdot u għas-saċerdozju
b'mod holistiku biex ngħidu hekk, jiġifieri kien jifhem ir-rwol li saċerdoti kollu bħala amministratur u dawn ir-rwoli kollha, imma kien jenfasizza ħafna rwol sagramentali tas-saċerdoti, ġifieri huwa propju dak li fisem Kristu, fisem il-Knisja qed iwassal id-doni tas-salvazzjoni lil bnedmin. Imma xi ħaġa li tolqotni ħafna fih anke fir-rigward tas-saċerdozju hija li dan il-bniedem pratikament wiret sitwazzjoni diffiċli ħafna fih dan il-Knisja, anka sitwazzjoni tal-abbużi, vokazzjonijiet niżlin fid-dinja tal-Punent, u ma jsirx ċiniku, jew inkella ma jsirx bitter biex ngħidu hekk, jiġifieri imma jibqa' b'dik kważi mħabba innoċenti lejn is-saċerdozju, innoċenti mhux naiv. Jiġifieri li mbagħad hu daħħal riformi fir-regolamenti u dan l-affarijiet kollha, imma jsejjaħ għal xi ħaġa iktar profonda għax propju kien għamel dik is-sena tas-saċerdozju biex ikun hemm tiġdid. U allura tiġdid spiritwali, tiġdid anke fil-ħajja tat-talb, tiġdid fil-ħajja pastorali tas-saċerdot, għax inti inutli twaddab ħafna regoli, imma trid tgħin biex verament is-saċerdoti anke jerġgħu jersqu lejn l-eruq tagħhom u jerġgħu jersqu lejn propju dik li hija l-qofol ta' kollox li hija l-imħabba tal-qalb ta' Ġesu. U allura dik kienet xi ħaġa li dejjem ħabbejt fih u baqgħet tolqotni ħafna. Andre, għalkemm il-Papa Benedittu qabel laħaq Papa kien fl-amministrazzjoni għadha dawk is-snin kollha l-ewwel Arċisqof imbagħad anki prefett tal-Kongregazzjoni għad-Dottrina tal-Fidi, imma baqa' profondament bniedem spiritwali, bniedem raġel ta' Alla, u tista' ssejjaħlu wkoll f'ċertu sens ġo fih kien hemm l-aspett ta' monaku. Fil-fatt hekk xtaq li jagħmel wara li spiċċa minn Papa. X'tgħidilna dwar dan? Ekku, jien jirqotni ħafna l-fatt li il-Papa Benedittu XVI jeżel propju l-isem Benedittu, il-patrun tal-monastiċiżmu tal-Punent. Papa Benedittu dal-moviment monastiku jara il-mod kif tista' iżżewweġ il-fidi mal-kultura u kif il-fidi ma tnaqqas xejn mill-kultura imma tarrikixxiha. Apparti minn hekk, id-deċiżjoni li jirrinunzja mill-Ministeru Petrin kienet speċi mhux deċiżjoni ma rinunzjax għal-saċerdozju, l-episkopat imma daħal iktar fil-fond tal-ħajja tat-talb. Fl-aħħar mill-aħħar ma nistgħux nifhmu li Benedittu XVI jekk warajh ma narawx din il-ħajja tat-talb rikka li kellu u din il-ħajja li din ħajja tat-talb li kważi effettwat kull ħaġa li kiteb u kull ħaġa li qal. U din naħseb huwa sigrit tal-Papa Benedittu għalfejn kien jitkellem daqshekk profond għax kellu din l-esperjenza tal-laqgħa ma' Ġesu. Fl-aħħar mill-aħħar kif jgħid anki Papa Benedittu, il-fidi hija laqgħa. U Papa Benedittu ċert li kien kellu din laqgħa permezz tat-talb u tal-ħajja tat-talb tiegħu. Grazzi Andre, bdejt Bawċija u ħan nispiċċa Bawċija ħan sejjaħ ħdejja lil Pauline Grek li hija membru tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija u allura l-mistoqsija tiegħi tiġi b'mod naturali fil-qosor ħafna ta' imma ir-rabtiet partikolari li għandu pajjiżna u anki s-Soċjetà tal-Mużew mal-Papa Benedittu XVI u anki tifkir tiegħek ta' dan. Jiena kelli x-xorti li nkun preżenti fil-konċistorju fi frar tal-2007 meta tħabbret id-data tal-kanonizzazzjoni ta' San George Preka. Umbat ovvjament anke f'dak il-dulluvju irrid ngħid tat-3 ta' Ġunju 2007 meta umbat attwalment ġie kanonizzat. Il-Papa Benedittu għalina il-membri tal-mużew huwa importanti ħafna għaliex kienu wkoll li tagħna l-kompendju tal-katekizmu tal-Knisja Kattolika illi għadna sal-lum nużawh u nsibuh utli minħabba iċ-ċarezza tiegħu fit-tagħlim u naħseb illi f'dan iż-żmien ta' konfużjoni għandna bżonn iktar Benedetti li jagħtuna ftit dawl. Ġbarta sabiħ ħafna naħseb m'hemmx għalfejn inżidu iktar. Grazzi ta' dak li qsamtu magħna, ħankomplu nisimgħukom aktar fit-tul fit-tieni parti ta' din il-konferenza minn hawn ftit tal-ħin ieħor.
graduata fit-teoloġija, hija l-kanċillier tat Tribunal Reġjonali tat-tieni istanza fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta. L-interess tagħha fil-kitbiet ta' Joseph Ratzinger imur lura l-1997 meta ltaqet miegħu għall-ewwel darba f'konferenza l-Vatikan. Hi tamministra paġna ta' Facebook iddedikata lil Papa Benedittu XVI li rikonoxxuta wkoll mill-Fondazzjoni Joseph Ratzinger Benedetto XVI. Mbagħad għandna magħna wkoll il-Pauline Grek. Pauline hija membru tas-Soċjetà tat-Tutrina Nisranija. Għal snin twal ħadmet fil-kamp edukattiv l-ewwel bħala għallima u mbagħad bħala kap tal-iskola. Ilha involuta fl-organi tal-Knisja Fawdex mill-1988 u preżentament tagħti kontribut fil-Kunsill Pastorali Djoċesan, fil-Kummissjoni Kateketika, fil-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent u fil-Kummissjoni tas-Safeguarding. Pauline tinteressa ruħha fit-teoloġija tal-ambjent u fit-teoloġija tad-diżabilità. Andrete Battista, fost diversi ruoli professjonali tiegħu, Andrej għallem fl-Istitut għall-Istudji Ewropej tal-Università ta' Malta. Iservi bħala membru tal-Bord tal-Fondazzjoni għall-Istudji Teoloġiċi tal-Arċidjoċesi ta' Malta u wkoll contributing editor fir-rivista The European Conservative. U tkellem f'posta konferenzi u seminars, kemm lokalment u kemm internazzjonali, u kiteb posta kitbiet akademiċi u awtur ta' numru ta' kummentarji fil-gazzetti. Fosthom kiteb diversi artikli u kummentarji dwar Benedittu XVI. Monsignor Brendan Gatt, ordnat saċerdot fl-2004, kompla l-istudji tiegħu fil-liġi kanonika u l-ġurisprudenza. Min barra il-ħidma pastorali tiegħu f'diversi realtajiet, Monsignor Brendan Gatt ilu sa mill-2016 vikarju ġudizzjali ta' Tribunal Metropolitan. Jikkontribwixxi regolarment fuq il-mezzi tax-xandir, b'mod speċjali Sunday Times of Malta, Radio Maria u Radio Calypso. Tajjeb, ħanibda bil-mistoqsijiet li ġew mħejja għalikom u nibda minnek, Alessandra. Fl-enċiklika Caritas in Veritate, Benedittu XVI ifisser l-imħabba bħala impenn fil-qasam tal-ġustizzja u l-paċi. Il-Knisja ma tistax toffri soluzzjonijiet tekniċi u teknoloġiċi jew tindaħal fil-politika, issa ma tistax tirrinunzja il-missjoni tagħha l-verità. Spissu veru anki f'pajjiżna l-Knisja tirċievi kritika ħarxa meta tmiss temi soċjali jew politiċi. U tim f'ċerti każi tista' tkun sitwazzjoni fejn il-Knisja jew tirtira jew titwarrab. X'tista' tgħidilna dwar dan? Mela l-ewwel nett bonġur lil kulħadd, inħossni at home ħafna għaliex jiena trabbejt Għawdex, aħna familja minn hawnhekk u nara ħafna uċuħ familjari ħafna li trabbejt magħhom hawnhekk. Hija domanda massiva għaliex fejn jidħol Benedittu tant għandu moħħ kbir teoloġiku li fil-fatt Joachim Meissner, ħabib kbir tiegħu, kien jgħidlu il-Mozart tat-teoloġija. Illi diffiċli ħafna tagħmel ġustizzja miegħu, jiena nħobba ħafna l-ġustizzja. Però nippruvaw. U t-tema ta' din il-konferenza llum hija t-tama. U fakritni ħafna wkoll hija t-tama nisranija għal Benedittu ġib ħafna ferħ. Allura jekk tagħmel anki tfittxija ħafifa ħafna tal-iktar kliem li juża tul il-pontifikat tiegħu Benedittu, il-kelma ferħ tidher ħafna. Għaliex għalih il-ferħ tirriżulta mill-laqgħa tiegħu u mill-laqgħa tagħna ma' Kristu. Fl-aħħar laqgħa li kellu mal-kardinali wara li rriżenja kien qal il-Knisja mhijiex istituzzjoni infassla u mibnija fuq il-mejda, iżda realtà ħajja. Hija tgħix tul iż-żmien billi titrasforma lilha nfisha bħal kull ħlieqa ħajja. Iżda in-natura tagħha tibqa' l-istess. Fil-qalb tagħha hemm Kristu. U hemmhekk hu kien qed jikkwota t-teologu favorit tiegħu Romano Guardini. Ħafna drabi
Meta naħsbu kif titratta l-Knisja Kattolika mal-kwistjonijiet soċjali, ekonomiċi u politiċi moħħna idur bil-fors lejn it-tagħlim soċjali tagħha. Meta taħseb dwar ix-xogħlijiet ta' Benedittu Ratzinger Benedittu, però ix-xogħlijiet tiegħu ma jidħlux faċilment taħt din il-fera ta' tagħlim soċjali tal-Knisja. Ma qis li għandu korpus ta' kitbiet kbar, twala jmin mhux kbar għax fil-kobor anke jekk jikteb omelija żgħira. Darba beda omelija u qal ma kellix ċans nipprepara omelija għaliex kelli ħafna impenji. U mbagħad tgħid iva mela ħajkonna omelija pjuttost fqira meta tgħid fqira ġifieri. U tgħid imma meta jipprepara allura x'omeliji nafu biżżejjed. Ġifieri però fil-ħsieb teoloġiku tiegħu Ratzinger Benedittu fejn jidħol it-tagħlim soċjali tal-Knisja ibiddel il-focus tal-impenn nisrani fil-kwistjonijiet politiċi, soċjali u ekonomiċi. L-approċċ ta' Benedittu huwa differenti ħafna minn dawk tal-predeċessuri tiegħu li kitbu f'dan il-qasam. Meta ħarġet Caritas in Veritate fl-2009, ħafna kommentaturi niftakar, ħafna kommentaturi vatikanisti ħadu ftit battikata biex jispjegawha. Ma fejn ħanpoġġuha din? Omelija, trattat, fejn ħanpoġġuha? Din l-enċiklika soċjali. Għaliex? Għalkemm hija meqjusa bħala parti mill-korpus meta mbagħad toqgħod taqra u tixtarra sewwa tat-tagħlim soċjali tal-Knisja, hija intensament teoloġika meta tqabbilha ma' dokumenti oħra ta' din ix-xorta. U din hija iċ-ċavetta biex tifhem it-tagħlim soċjali ta' Benedittu. Ġifieri waqt li joffri suġġerimenti dwar kwistjonijiet partikolari x'aħna fid-dinja qegħdin ma jibqax fl-arja, jidħol ma jibqax fl-astrat, konċetti biss, jidħol anki fil-konkret, Benedittu però jibqa' dejjem interessat li jesplora aspetti fondamentali tat-tagħlim soċjali tal-Knisja. Mbagħad japplika dal-arfin għal problemi konkreti, soċjali, politiċi u ekonomiċi. U dan huwa importanti ħafna għal żewġ raġunijiet. Għal Benedittu huwa mod sottili biex ifakkarna lilna l-insara u lil kull min jemmen dwar dak li l-Knisja sejjaħ ġudizzju prudenzjali, xiġifieri. Dinna d-definizzjoni ġudizzju prudenzjali mhix sempliċiment kif nisrani jaġixxi b'mod differenti minn ieħor, x'aħna kulħadd differenti minn ieħor. Iżda li l-azzjoni li nieħdu individwalment rridu jkunu prudenti. Xiġifieri, il-prudenza hija virtù li tidderiġi l-azzjonijiet tagħna fil-ħajja pubblika, fil-ħajja privata, lejn dak li hu tajjeb. Allura katekizmu jgħid, katekizmu kitbu Benedittu kif nafu li l-persuna tkun prudenti meta taġixxi f'konformità ma' kuxjenza informata u mdawla mit-tagħlim tal-Knisja. Allura it-tagħlim soċjali tal-Knisja għal Benedittu ma tuħux pożizzjoni fissa u monolitika fuq suġġetti partikolari, jekk però jagħmel kavejat importanti ħafna. Ma jkunux prinċipji mhux negozjabbli. Hemm prinċipji li jsejħilhom mhux negozjabbli pereżempju bħal beginning and end of life issues. Hemmhekk m'hemmx lok ta' interpretazzjoni. Però mbagħad Benedittu jiffoka fuq l-artikolazzjoni ta' dawn il-prinċipji, id-dinjità umana, il-libertà, is-solidarjetà, is-sussidjarjetà, il-ġid komuni u l-għażja preferenzjali tal-fqar. Dawn huma suġġetti li jitratta it-tagħlim soċjali tal-Knisja. Waqt li l-Knisja tipprojbixxi li l-insara li jkunu anarkisti, li jkunu komunisti, però il-Knisja tħalli lill-lajċi ikunu awtonomi ħafna, ngawdu ħafna awtonomija meta niġu għal kif għandna napplikaw it-tagħlim soċjali tal-Knisja għal kwistjonijiet tal-lum. Inħoss illi Benedittu finalment jibni dal-approċċ tiegħu fuq l-inkarnazzjoni tal-Mulej Ġesu nnifsu.
Fil-waqt li jaħfen tajjeb bejn idejh il-kwistjonijiet li jsawru l-ħajja umana, politika, ekonomija u soċjoloġija dawn ix-xjenzi umani, jerfa' kollox fil-kwadru teoloġiku. Mingħajr il-kwadru teoloġiku għal Benedittu dawn is-suġġetti mhux m'għandhomx importanza, imma jitilfu ħafna mill-sinifikat tagħhom ta' kif aħna l-insara ngħixu il-fidi tagħna fil-ħajja pubblika. Għal Benedittu Alla sal-bniedem Ġesu biex il-bniedem isir jiġbaħ dejjem iżjed lill-Alla, speċjalment meta ningaġġaw fil-ħajja pubblika. It-tieni raġuni għaliex l-approċċ ta' teoloġiku ta' Benedittu fejn jidħol it-tagħlim soċjali tal-Knisja huwa importanti u ġdid u għaliex qed ifakkarna mhux b'mod sottili hawnhekk li meta naħsbu dwar il-kwistjonijiet soċjali, politiċi u ekonomiċi għandna bżonn naħsbu bħala insara. Qabel ġie elett Papa, Ratzinger kiteb ftit dwar it-tagħlim soċjali tal-Knisja, iżda ma jfissirx li s-suġġett ma kienx interessah. Ġifieri ma kitibx dwar suġġetti li huma tradizzjonalment marbuta ma' din il-fera ta' tagħlim, pereżempju kapitaliżmu, trade-unionizmu. Iżda ma jfissirx li ma kellux interess f'idejat iktar wiesa kif qed qabel bħal verità, ġustizzja u caritas. Li huwa differenti huwa il-mod kif kiteb dwar is-suġġetti. Ratzinger jemmen illi fil-fond ta' rivelazzjoni nisranija ir-revelazzjoni personifikata fil-persuna ta' Ġesu Kristu u għafdata fil-Knisja tiegħu insibu prinċipji u għarfien li kieku għalina waħedna il-bnedmin ikun diffiċli biex narfu. Huwa preċiżament għaliex dawn il-prinċipji ġejjin mir-rivelazzjoni li Benedittu jemmen li l-għan tal-Knisja huwa li taġen dawn il-prinċipji partikolari fit-tagħlim tagħha, fit-tagħlim soċjali. U allura aħna l-insara għandna responsabilità partikolari biex nintegraw dal-għarfien fil-proġett kif darba sejjaħlu San Pawlu VI biex il-ħajja umana issir iktar umana. Ix-xewqa ta' Benedittu biex nagħmlu t-tagħlim soċjali tal-Knisja iktar teoloġikament profond hija ta' sfida ħafna għal kattoliċi u mhux biss. Għaliex? Għaliex nirrealizzaw kemm verament bħala nsara aħna naħsbu dwar kwistjonijiet soċjali, politiċi u ekonomiċi xi kultant mill-perspettiva tad-dinja biss. Kulħadd xi darba hawnhekk uża l-kelma sekulari, biex qed ngħid sekularizmu li tant u ikkritika Benedittu, speċjalment fil-omelija li jagħmel għal-biddu tal-pontifikat aw tal-konklavi li jelleġġih. Però mhux qed nirreferi lanqas għal l-umaniżmu sekulari li jeskludi kull tip ta' twemmin mir-raġuni, iżda qed nuża l-kelma sekulari fis-sens oriġinali tagħha tal-Latin li nsibu fil-Vulgata, Testament il-ġdid bil-Latin. San Ġlormu uża biex ifisser sekulari hija l-affarijiet tad-dinja. Li importanti li ngħidu li Ġlormu ma jqishomx bħala li huma affarijiet intrinsikament ħżiena, laqqas Benedittu, l-affarijiet tad-dinja mhumiex intrinsikament ħżiena, ma jistax iqishom intrinsikament ħżiena għaliex Papa Benedittu huwa iben Sant'Ustin fil-ħsieb tiegħu. U Sant'Ustin fil-opus kbir tiegħu il-Belt ta' Alla jgħid li l-insara jaraw lil Alla fil-belt tal-bnedmin. U aħna Benedittu qed jgħidilna l-istess. Ħarsu madwarkom araw x'tistgħu tagħmlu fil-belt tal-bnedmin biex toħodkom lejn il-belt tal-Alla. Però jiġu ħżiena jekk nifqu hemmhekk li ninsew li aħna msejħin bħala mamdin biex naħdmu għal-belt ta' dejjem. Allura l-affarijiet sekolari għal-Ġlormu għal-Benedittu huma affarijiet li mhumiex divini, affarijiet li mhumiex ekleżjastiċi. Kont se nidħol hawnhekk fuq id-diskors li jagħmel Westminster Hall, importanti ħafna però inħalli fidejn xi ħadd li jifhem iktar minni f'dan is-suġġett.
Wara dan kollu però it-tentazzjoni tagħna dejjem tibqa' anki aħna li nipprattikaw li naħsbu biss b'termini sekulari dwar il-problemi soċjali, politiċi u ekonomiċi. U essenzjalment ninjoraw id-dawl li titfa' fuq dawn il-kwistjonijiet il-fidi tagħna u tal-lim tal-Knisja. Imma wara dan kollu, x'inhi l-konklużjoni tad-domanda li għamilti? Għalkemm il-Knisja ma tista' qatt tieħu post tal-Istat, ma tistax tirtira mid-dinja u l-affarijiet umani. Fil-fatt, Gaudium et Spes huwa trattat, dokument ta' Vatikan it-tieni, huwa trattat kif il-Knisja għandha topera fid-dinja. Mhux il-Knisja u id-dinja, imma il-Knisja fid-dinja. Mhux bħala entità separata isa satellita, moħħa biss biex tħares lejn is-sema, imma trid tkun saqajja mal-art, anke jekk qiegħda fil-kampnar, iddoq il-qampina ssejjaħ in-nies għal worship biex jiġu għal qudies, trid tfakkar in-nies li qegħdin fil-Knisja li jridu joħorġu u jħammġu idejhom. Min-naħa tal-lajċi fid-dinja, il-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi, f'nota dottrinali li kienet qed twieġeb xi domandi dwar il-partiċipazzjoni tal-Kattoliċi fil-ħajja politika fl-2002, allura hija nota miktuba mill-Kardinal Ratzinger, sabet diversi istanzi ta' din il-partiċipazzjoni tal-insara fid-dinja politika tul iż-żewġ millenji. Kittib bikri ħafna tal-Knisja fitra lil Dionietu kiteb li r-rwol tan-nisrani ikun sħiħ meta jipparteċipa fil-ħajja politika bħala nisrani. U hawnhekk Benedittu però imur oltre. F'Sacramentum Caritatis Benedittu jisfidana biex naddottaw dak li sejjaħ konsistenza eukaristika. Xi tfisser? Li għalija hija realment imsejħa ħajjitna. Il-qima li toġob lill-Alla qatt ma hi biss azzjoni privata, jgħidilna, mingħajr konsegwenzi għal relazzjonijiet soċjali tagħna. Hija ġifieri din il-konsistenza eukaristika titlob ix-xhieda pubblika tal-fidi tagħna. Kollha nafu bil-kelma radikali. Ġejja mill-kelma radix, erq. Allura f'dan ir-rigward Benedittu huwa verament papa radikali. Għaliex l-approċċ tiegħu lejn tal-im kollu, anki speċjalment tal-im soċjali tal-Knisja, imur lejn dan l-eruq. L-erq, radix, Ġesu. Rridu mmorru lura lejn ir-radix tal-Kristjaneżmu jgħidilna. Għaliex kif qed jgħid hu fil-ktieb Salt of the Earth nagħmlu viżibbli mill-ġdid iċ-ċentru tal-ħajja nisranija li hu Kristu fil-Knisja. U bekk nitfgħu dawl fuq id-dinja sabiex inkunu nistgħu naraw il-verità dwarna u d-dinja li qed ngħixu fiha. Ftit qabel ma rriżenja ftit xhur f'Diċembru ta' l-2012, fit-19 ta' Diċembru, kiteb op-ed Opinion Piece fil-Financial Times. Kif l-nisrani jista' jingaġġa fis-soċjetà. U għamel din ir-riflessjoni. L-insara jagħtu lill-ċesri biss dak li appartieni lill-ċesri. Mhux dak li appartieni lill-Alla. L-insara xi drabi matul l-istorja ma setawx iħarsu t-talbiet li għamel ċesri u għadna sal-lum. Mill-kult tal-Imperatur ta' Ruma tal-qedem għal-reġimi totalitarji tas-seklu li għadda u għafu biżejjed għaliex għex tul it-tieni gwerra dinjija bħala Ġermaniż, ċesri prova jieħu il-post ta' Alla. U jala u jgħid u tajjeb li nagħlqu bil-kliem tiegħu għaliex fuq kollox qed nitkellmu dwar il-kidbiet tiegħu. Meta l-insara jirrifjutaw li jinkinaw
quddiem l-Alla tfolot proposti llum mhuwiex minħabba xi twemmin antikwat. Għal kuntrarju jgħidilna. Huwa għaliex huma ħielsa mir-restrizzjonijiet tal-ideoloġija u huma ispirati mill-viżjoni tant nobbli tad-destin tal-bniedem li ma jistgħu jaqblu ma' xejn li jista' jimminaħ. Grazzi ħafna. Grazzi Sandra. Naddi għad-tini mistoqsija l-Polin dwar it-talim tal-Papa Benedittu dwar l-ambjent naf li hu suġġett għal-qalbek ħafna. Il-Papa Benedittu jressaq fil-fatt il-kunċett tal-ekoloġija umana integrali li kompla jiġi sviluppat ħafna mbagħad minn Franċisku fid-dokumenti ambjentali tiegħu. Nitolbok tenna nirriflettu ftit fuq dan il-kunċett għax hu talim li skur li jagħti tama lill-umanità meta bit-tibdil fil-klima. Però ma jimpurtax Ivana permetti li nkun jien u nirrakkonta żewġ aneddoti fil-kanonizzazzjoni. Fil-kanonizzazzjoni, ġifieri il-Papa Benedittu kien il-Papa li ikkanonizza lil San George Preka u niftakar qisu l-bieraħ żewġ affarijiet. Waħda l-espressjoni li kien qal illum l-Arċisqof ta' Malta Mons Charles Xikluna li kien qal illum il-Papa għamel 94 u 20,000 martri. Għaliex kif tiftakru kulħadd kellu l-martirju U l-oħra li niftakra ta' Benedittu kienet Benedittu kien iħobb, mhux kien iħobb, kellu il-ġ jgħidha ċ. Allura San George Preka. U bejniet ned nara, ġifieri ikkanonizzaw koll l-isqof tagħna Mario. Għal Maltin jekk ma fehmuwiex għaliex il-laqam tal-familja tal-kardinalija taċ-ċoċ. Allura. Tajjeb, din l-ekoloġija integrali l-ewwel nett jiena nixtieq ngħid fil-ħin qasir li għandna li naqbel ma' Alessandra impossibbli li tagħmel ġustizzja lil Papa Benedittu fi żmien huwa faċli li tagħmel inġustizzja. Allura ħanejt jien x'ħadd minn dil-konferenza. Minn dil-konferenza jiena ħadd kemm ma naf xejn. U għamilt riżoluzzjoni li nipprova naqra iktar il-kidba ta' dan il-Papa kbir li sfortunatament ġie bejn sandwiched bejn żewġ papiet li aħna nsejħulhom kbar għax aħna bħal nies kollha taffettwana ħafna l-medja jien l-ewwel waħda u kumment li rajt hekk veru laqatni u ħanżommu miegħi. Kien ta' xi ġurnalista u nnifsu li qal aħna nagħmlu inġustizzja ma' dal-Papa għaliex ma qrajniex u ma nafuħx. Ma nafuħx personalment. U jirreferi u din għandha ħafna x'taqsam mat-tama għas-serenità tiegħu. Fost kollox kien hawn min semma l-ġentilezza, imma naħseb is-serenità. Hemm dik il-famuża serenity prayer, jiena tfakkarni ħafna. Ġifieri il-Papa Benedittu it-tama mhux ippritka, it-tama għexa. U biex niġi issa għall-mistoqsija tiegħek rigward l-ekoloġija integrali. Tajjeb ukoll li ngħid li għalkemm li l-Papa Benedittu nsejħulu the Green Pope, again il-ġurnalisti sejħulu hekk. Imma irridu nkunu fair, ġifieri it-teoloġija tal-ambjent ilha ġejja bdiet qabel. Tajjeb, imma mingħajr ma nisbaljaw nistgħu ngħidu
li l-Pap Benedittu kien l-iktar li ta' biex ngħidlek li jifforma qafas ta' tagħlim li fuqu issa nistgħu nibnu f'dik li hija teoloġija ambjentali. U biex niġbor fil-qosor 50 punti minħabba l-ħin dan il-kunċett xi tfisser u anke xi tfisser għalina personali, ġifieri għax il-papiet Benedittu Franġisku u qablu anke Pawlu VI, Ġwanni Pawlu II, anke sa minn Ġwanni 23, dejjem x'inhu l-iktar importanti għalina li qegħdin għal il-konferenza? Il-konverżjoni ekoloġika. U xekk, ġifieri inutli li smajna nisimgħu ħafna kliem sabiħ u aħna stess ma nkunux minn tal-ewwel li nagħmlu din il-konverżjoni ekoloġika. Number one, hemm interdipendenza fis-sistemi umani u naturali. Ġifieri, kollox jiddependi minn kollox. Għal min bħali, ġifieri, studja x-xjenzi naturali, kulħadd jifhem din li kollox jiddependi minn kollox. Ġifieri inti b'daqsxejn ta' klott inti tista' tmut. Kollox jiddependi minn kollox. U di tfisser li il-bniedem huwa part irid jħares leħ innifsu bħala parti minn natura, mhux bħala superjuri il-fuq minn natura. U din ikollha konsegwenzi allura soċjali, kulturali u ambjentali. Ġifieri naraw għawdex tagħna l-ambjent mibni f'dan l-aħħar ħalli ma ngħidx 10 snin, ħansemmi 20 sena biex ma nkunx preċiża ma xi parti tiegħu ieħor, imma hija fl-opinjoni tiegħi katastrofika. Għaliex m'għandniex din inqisu d-dimensjoni soċjali, kulturali u ambjentali flimkien, mhux kulħadd għalih. It-tieni li hemm fundament morali u etiku għal l-affarijiet li nagħmlu, jiġifieri li biex nuża issa eżempju li jiena nixtri il-ħwejjeġ tiegħi minn ditta partikolari li tbieħhom bl-irħis u ninsa li dawn biex żebawhom produċewhom fl-Indonezja. U fl-Indonezja il-kulur li użaw biex jisbħuhom spiċċa fil-xmara u mbagħad eventwalment spiċċa fir-ross li kielu n-nies, mela ma kienx hemm konsiderazzjoni etika u morali. Ġifieri meta jiena qiegħda nissepara l-iskart, dik hija konsiderazzjoni morali u etika. U ma ngħidx jien u jew mhux xorta. Le mhux xorta, hemm konsiderazzjoni etika u morali. It-tielet punt huwa il-ġid komuni, mhux veru. Naħseb li hija xi ħaġa din li pereżempju Malta bħalissa hija ekonomija bbażata fuq il-konsum. As simple as that, konsum. Ma x'inhu il-ġid komuni? Mela again, din ġifieri irrid ikollna strutturi soċjali li jippromuovu l-ekwità u s-sostenibilità. Ir-raba ħaġa hija li il-bażi ta' kollox hija id-dinjità umana. U fil-fatt isemmija x'imkien il-Papa dejn li inti meta qed nitkellmu fuq l-ambjent mhux nitkellmu kontra dawk li jipproduċu il-kimiċi tossiċi imma mbagħad naċċettaw kimiċi tossiċi li jagħmlu ħsara lil
tarbija fil-ġuf, per eżempju, ġviri li jrid jgħid m'hemmx konsistenza f'dak kif fil-ħsieb tagħna, fil-ħsieb fuq l-ambjent. Għax mhux skont il-Papa, skont it-tagħlim tal-Knisja minn dejjem, kull persuna titqies bħala rigal talla u allura l-ekoloġija integrali trid tippromuovi relazzjonijiet li isaħħu id-dinjità umana. Ma naħsibx li l-flettijiet li qed jinbnew bħalissa f'Għawdex jisaħħu id-dinjità umana, mhux veru. Ġifieri Alla ħares ma naqblux fuq din. Punt ieħor dejjem fuq din l-integrazzjoni hija r-responsabilità lejn il-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Again, ekonomija mibnija fuq il-konsum ma tirrispettax. Inti qiegħed bħalissa u x'ippurtak mit-tfal ta' tfal tagħna. Ibda biex laqas għandna tfal. All right, ġifieri ara kemm. U fl-aħħar net, l-aħħar punt ħabba l-ħin dejjem għax dana tista' tagħmel konferenza fuq di biss, hija li hemm unità fil-ħolqien. Jiena minix studjuża tal-Papa Benedittu, però nirringrazzjakom li tajtuni ċans li naqra ftit. U jidher li dina il-ħsieb anke teoloġiku fuq l-ambjent tal-Papa Benedittu ma bedix issa, ilu ġej. Tajjeb, ġifieri ħaġa tibni fuq l-oħra. Li żgur li kif kien ħobb jgħidilna San George Prier għax hemm ma jiġri għad-doċċ, kollox taħt il-ġudizzju provvidenzjali talla, u kellu jkun Papa Ġermaniż li jkun daqshekk favur l-ambjent. Biżejjed ngħidu li mit-8 diskorsi ta' jum il-paċi, 4 minnhom nofshom kellhom x'jaqsmu mal-ekoloġija. Ġifieri Alla fil-sapjenza tiegħu ippermetta il-baggage anke Ġermaniż tal-Papa Benedittu, nafu l-Ġermanja saħansitra hemm partit politiku tal-Greens, kif Alla ikun qiegħed jaħdem kollox għal ġid. U nikkonkludi biex inkompli mat-tema tal-konferenza, anke quddiem il-kriżi ambjentali il-Papa xtaqna nittamaw u għanna nittamaw. Grazie Pauline. Andrea naddi għalik, l-ewwel Sandra mlet taċċen għal dik in-nota dottrinali li l-Kardinal Ratzinger kien kiteb fl-2002 dwar ta' għajnuniet biex ngħidlek lill-insara jixtiequ jagħtu kontribut fil-politika. Xi gwida proprju jagħtihom ma' f'din in-nota dottrinali u dan it-tagħlim għadu relevanti llum? Ekku, ħanieħu xi ftit punti wkoll milli semmew Pauline Sandra x'naħseb huwa importanti ħafna li meta nitkellmu dwar Benedittu 16 kiteb ħafna, it-tagħlim tiegħu warik, xi kultant taqra sentenza u tista' tibqa' taħseb fuq dik is-sentenza ġimgħa sħiħa u mhux qed nissaġera. Però hemm temi prinċipali li joħorġu. Ratzinger għallimni mill-kitbiet tiegħu titgħallem xi ħaġa importanti ħafna għal min jistudja l-politika. Titgħallem xi ħaġa importanti ħafna. Il-politika għandha il-limiti tagħha. Waħda mill-ewwel lectures li xi kultant min jistudja l-politika, waħda mill-ewwel lectures jgħidulek politics is the art of the possible. L-arti ta' dak li huwa possibbli. Għalija dikka għandna neħħu l-ewwel hija klixé. It-tieni għandna narmu għal barra dik id-definizzjoni. L-ewwel dak li hu possibbli mhux dejjem tajjeb. Hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu imma ikun aħjar jekk ma nagħmluhomx. Dak li huwa legali mhux dejjem tajjeb ukoll, ġifieri. It-tieni kif jgħid anki tajjeb il-Papa Benedittu, dak li jittama l-bniedem imur lil-lin mill-isfera tal-politika, imur lil-lin mill-isfera tal-istat. Ġifieri il-nisrani, il-bniedem
ma jistax iħelbis fuq il-politika, ma jistax iħelbis fuq l-istat u għalhekk naħseb in-nota dottrinali hija importanti ħafna. U ħanislet som 3 punti prinċipali li naħseb għadhom validi sal-lum. L-ewwel nett il-parteċipazzjoni fil-ħajja politika għan-nisrani hija sejħa. Però hija sejħa li tkun immexxija minn kuxjenza formata. Nerġa' mura dawk il-limiti li għadna kif semmejt. Il-kuxjenza formata, l-istat, il-politika ma tistax tifforma l-kuxjenzi, u din hija xi ħaġa li forsi xi kultant għandna nenfasizzaw iktar fuqha. Però l-istessin in-nisrani ma jistax joqgħod lura jekk hija sejħa milli jagħmel id-dmir ċiviku tiegħu biex juri rispett lejn is-soċjetà, biex juri rispett lejn l-ambjent, anki fl-għażliet li jagħmel ta' kuljum. Għax il-politika mhux biss li tmur tivvota, mhux biss li titkellem, dak huma importanti ħafna, imma anki l-għażliet ta' kuljum. L-għażliet ta' kuljum huma wkoll parti minn kif wieħed jgħix il-ħajja politika, il-mod kif jiena mur nixtieq, il-mod kif jiena narmi l-iskart. Allora, in-nisrani għandu dik is-sejħa biex jibni dik is-soċjetà ġusta u jagħmilha ma jistax jabdika minn din ir-responsabilità. It-tieni, in-nisrani jrid joqgħod attent mill-relattivizmu kulturali. Biex nissimplifika, ir-relattivizmu huwa l-mod kif wieħed jispjega d-dinja. Dak li hu tajjeb illum mhux bil-forsi kun tajjeb għada, dak li hu tajjeb illum mhux bil-fors kien tajjeb mit-sen ilu. It-tajjeb u l-ħażin jiddependu miċ-ċirkostanzi tal-kultura, tal-istorja, is-soċjetà tagħna. Dan huwa tagħlim perikolus ħafna. Ħafna. Għax it-tajjeb u l-ħażin ma jiddependux mill-ċirkostanzi li wieħed jgħix fihom. Id-dinjità umana hija tajba tiġi mħarsa mhux biss issa, imma anki 100 sen ilu, 1000 sen ilu, 2000 sen ilu, id-dinjità umana tibqa' bżonjuża u rridu nħarsuha irrispettiv mill-kultura li ngħixu fiha. U allura fejn jidħol dar relattivizmu rridu noqogħdu attenti tal-mod kif għandna ħarsu lejn il-bniedem, lejn id-dinjità tal-bniedem u lejn anki lejn kunċett tal-ġid komuni. It-tielet, l-insara ma jistawx iqogħdu lura milli jagħtu s-sem tagħhom fiċ-xrieki tagħhom, fis-soċjetà, fil-gruppi tagħhom, aħna bħala nsara aħna parti mill-Knisja. Il-Knisja mhux biss l-istituzzjoni. Il-Knisja però bħala istituzzjoni ma tistax tiddetta pożizzjonijiet speċifiċi dwar materja oħra. Fil-fatt, fuq kwistjonijiet politiċi il-Knisja tkun kawta ħafna. Ma tistax toffri soluzzjoni diretti, mhux il-kompetu tagħha li toffri soluzzjoni diretti. Però il-Knisja tqajjem punt importanti ħafna li sija jekk temmen, sija jekk ma temminx, ma tistax tabdika mid-responsabilità li tieħu deċiżjonijiet b'mod etiku mod morali. Li tgħix b'mod morali, li tgħix bl-etika, li tipprova tħaddan il-morali u l-etika ma jiddependux minn jekk inti temminx jew le. Minar dawn, minar l-etika, minar il-morali, minar dal-prinċipji, ma jistax ikollok demokrazija b'saħħitha. Ma jistax ikollok libertà autentika. Il-libertà autentika mhux li tagħmel li trid, li tagħmel li trid mhux libertà. L-iktar mhux is-sana meta kont iżgħar ma kontx ngħidha, ma naħseb l-isbaħ kelma li l-ġenitur jista' jgħid lit-tfal hija le. Għax il-libertà ma jfissirx li tagħmel li trid, il-libertà tfisser li tagħmel dawk l-għażliet bil-kuxjenza ffurmata. Allura nemmen li f'dal kuntest tad-dokument joħroġ b'tagħlim rilevanti għallum fuq żewġ binarji għax qajjem żewġ mistoqsijiet. U naħseb li huma mistoqsijiet li xi kultant ninsew nistaqsuhom fil-politika. L-ewwel nett x'inhi l-viżjoni tagħna tal-bniedem. Di hija xi ħaġa li tolqot kull aspett politiku. Jekk jiena l-bniedem narah biss bħala konsumatur, mela allura l-politika li nagħmel jiena ħadd tkun mawġa. Jekk jiena l-bniedem narah biss bħala factor of production, bħala ħaddiem, mela l-politika li ħanagħmel hija mawġa. X'inhi l-viżjoni tiegħi tal-bniedem? U l-mod kif nara l-bniedem jien ħajaffettwa l-mod kif jiena ħan nirrelata miegħu fl-ambjent politiku. It-tieni x'nifhmu bil-ġid komuni. Il-ġid komuni mhux slogan. Il-ġid komuni laqas ma hu il-ġid tal-maġġoranza, laqas tal-maġġoranza assoluta. Il-ġid komuni jisboq il-maġġoranza assoluta. Laqas jekk 95% jibbenefikaw, xorta m'intix qed ħares il-ġid komuni. U naħseb dawn huma żewġ affarijiet li
li d-nota dottrinali tqajjem u l-importanti li nerġgħu niskopruhom. Se jekk nemnu, imma kemm ma jemminx, għax dawn naħseb huma importanti għal soċjetà aktar ġusta u iktar b'saħħitha. Grazzi ħafna, Nibra. Father Brendan ħanaddi għalik bilan li jerġa' jippurifika l-kelma mħabba li ġiet sfruttata u abbużata. Il-Papa Benedittu fl-ewwel parti tal-enċiklika Deus Caritas Est jagħmel diversi mistoqsijiet u jagħti tweġiba dwarhom. Il-mistoqsijiet prinċipali huma dawn. Nistgħu aħna ta' bilħa inħobbu lill-Alla? Nistgħu aħna ta' bilħa inħobbu lill-arna u kol jekk barrani u forsi għatu tagħna? Imbagħad hemm dik l-akkuża li ħafna jagħmlu l-Knisja li bil-kmantamenti u l-projbizzjonijiet tagħha, il-Knisja telfet it-toma ħelwa tal-Eros. Kif jisvolġi tal-im tiegħu l-Papa Benedittu fuq dawn iż-żewġ punti f'din l-enċiklika? Tajjeb, grazzi tal-mistoqsija, nsellmilkom u niskuża ruħi ma' dawk li forsi ħassewhom traduti mir-ritratt tiegħi li der fil-materjal promozzjonali fejn kelli wiċċi qisu ħawħa u ġejtu hawnhekk u sibu lil Barabba, ġifieri niskuża ruħi. Mela, il-Papa li jipprova jixtieq jippurifika il-kelma imħabba. Naħseb li il-punt ta' tluq propju anka insibuh fil-motto tal-Papa stess, Cooperatores Veritatis. Aħna msejħin biex nikkooperaw mal-verità, biex insaħħu l-verità, biex infittxu l-verità u naħdmu għalija kull fejn tinsab. U allura anka l-verità propju anka ta' terminoloġija li tintuża. U allura l-Papa jfittex propju anka mill-ewwel malli jibda dan id-dokument Deus Caritas Est, jibda jitkellem dwar it-terminoloġija. Għax jaf, għax jgħid isostni li l-imħabba bħala kelma, ġifieri imħabba, hija waħda mill-iktar kliem użati u abbużati fid-dinja tal-lum. U allura u jgħid li hemm użi li huma forsi jinnob, jiena nħobb ix-xogħol tiegħi, jiena nħobb il-familja tiegħi, jiena nħobb il-mara, nħobb it-tfal, nħobb il-ġelat, nħobb hekk. Imma mbagħad anke l-imħabba li tista' bħala kelma tiddeġenera u tfisser affarijiet li kważi imorru direttament kontra dik li hija l-imħabba vera. Mela għall-mistoqsija tiegħek. Iva l-Papa fl-ewwel il-Papa Benedittu f'din l-enċiklika jagħmel dawn il-mistoqsijiet u b'xi mod iweġibhom, imma naħseb anka qed jistieden lilna wkoll biex nirriflettu aħna wkoll kieku kif inħarsu lejhom. L-ewwel waħda jista' l-bniedem tassew iħobb lill-Alla u l-Papa u hawnhekk joħroġ anke l-element tat-tama li mhijiex ottimizmu imma t-tama hija propju xi ħaġa soda hija ċertezza. Il-Papa jgħid li iva, il-bniedem jista' iħobb lill-Alla, imma sakemm jaraf li il-bażi l-eruq tal-imħabba huma dejjem falla nnifsu. Fil-fattu jikkwota l-ewwel ittra ta' Ġwanni fejn fil-kapitlu 4 jgħid u hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lill-Alla, imma għax ħabna u bat lill-ibnu biex ikun tpattija ta' dnubietna. Jiġifieri l-imħabba dejjem tibda minn Alla. Alla ħabna meta ma konniex neżistu. Alla ħabna meta konna edewwa tiegħu. Alla ħabna meta ma stajniex inħobbuh lura. U allura hemmhekk irridu nsibu propju dan l-eruq din il-bażi. Għax jgħid iva l-bniedem jista' jħobb lill-Alla imma sakemm dik l-imħabba tal-bniedem hija tweġiba. Aħna naraf li jien maħbub, nesperjenza l-imħabba tal-Alla għalija u allura kważi b'mod naturali jiena nitħajjar nixxennaq biex inwieġeb għalija. L-imħabba li ssejjaħ lill-imħabba. U dik hija naħseb xi ħaġa importanti. Għax il-Papa qisu jenfasizza dan l-aspett li inti l-imħabba ma tistax tikmandaha, ma tistax tisforza, u anke l-bniedem ma tistax tgħidlu isma' ħobb lill-Alla fis-sens li qisu sforza biex tqanqal xi sentimenti ta' mħabba lejn Alla. L-imħabba hija risposta libera ta' min jesperjenza l-imħabba tal-Alla. U dik hija l-ewwel punt importanti ħafna. Ovvjament il-ħin naqra limitat, hemm ħafna ċitazzjoni sbieħ imma fil-paragrafu 17 ta' Deus Caritas Est jenfasizza dan l-aspett. Jgħid kienu l-ewwel li ħabna u allura l-imħabba tista' wkoll tiżar fina tifjorixxi fina bħala tweġiba. U dik hija allura importanti ħafna. Jgħid hemm ġibda iva li tista' tkun isu xrara ma dik imbagħad ix-xrara tiżvolġi fi fjamma sabiħa ta' mħabba. Magħha din allura tintrabat minħabba li propju Ġesu anke kien l-Vanġelu ftit tal-ġimgħa ilu dwar il-kmandament ewlieni. Nistgħu nħobbu lil dawk ta' madwarna, nistgħu nħobbu lil bniedem anke meta hu differenti, anke meta jiena nipperċepih bħala għadu tiegħi, bħala avversarju tiegħi.
U minħabba li Ġesu propju jorbod dawn ir-realtajiet u allura ħobb lill-Alla tiegħek b'qalbek kollha, bruħek kollha, b'moħħu kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. Jiġifieri bil-fakultajiet kollha tiegħek, dak kollu li inti Alla żejnek bih. U ħobb lil għajrek bħalek innifsek. U Ġesu jagħmilhom wieħed ma tistax tifirdu mill-ieħor dawn iż-żewġ kmandamenti. Allura minn hemmhekk imbagħad joħroġ it-tieni risposta li wkoll hija iva. Li nistgħu nħobbuh lill-bniedem anke meta huwa differenti, anke meta huwa għadu tagħna, sakemm dik l-imħabba propju tkun qiegħda toħroġ mill-imħabba tiegħi, l-esperjenza tiegħi tal-imħabba tal-Alla. Għax allura jekk jiena nħossni maħbub minn Alla u naf li hija wkoll hemmhekk anke jekk miġġieled miegħi, imma wkoll maħbub minn Alla, mela jien bil-forsi rid inħobb lill-ħabib tal-ħabib tiegħi. Jekk dak huwa maħbub, darba kont smajta b'mod ħelu ħafna fejn xi ħadd iddeskriva anke fejn il-kopji. U jgħidlek tinsiex, ġifieri jekk inti minn għalik li Alla huwa il-missierek imma Alla huwa missier il-mara tiegħek ukoll ta' ġifieri jieħu għalih jekk inti ħadd taħqara jew hekk. U dik l-istess anke għall-bnedmin ta' madwarna. Li aħna iva nistgħu nħobbu u ovvjament għandna nħobbu għax Ġesu huwa kmand li aħna nħobbu lil dawk ta' madwarna, imma propju ma nistax nagħmilha bil-qawwa tiegħi waħdi, jenfasizza Benedittu, imma nagħmilha frott meta tfur din l-imħabba li jien esperjenzajt ta' Alla u allura mbagħad hemmhekk jiena stess nikber u nissaffa fl-imħabba tiegħi u nixbaħ dejjem iktar lil Kristu li ħabb anke lil min bagħdu. It-tielet punt li naħseb huwa importanti ħafna b'mod speċjali anke fid-dinja tal-lum, din l-idea tal-eros. L-eros li il-Papa jitkellem b'mod pożittiv ħafna dwar l-eros, għax hawn min forsi jieħu l-impressjoni li l-eros qisha xi ħaġa maħmuġa. U l-Papa jipprova jissalva l-eros, anzi jagħmel dedika ħafna paragrafi fuq dan l-imbierek eros, għax jgħid li frott l-illuminizmu u allura anke ħassieba bħal Friedrich Nietzsche pereżempju kienu qalu li l-moralità nisranija, l-moralità kattolika kienet ivvelenat l-eros li huma jpinġuh bħala qisu xi stat idilliku ta' mħabba, il-ġibda, il-passjoni, l-idea romantika, l-idea romantiku tal-imħabba, imma jgħidulek li l-Knisja ivvelenatu hekk li mhux qatlitu imma ġabitu qisu vvizzjat dan bħala kunċett. U l-Papa anke fl-intelligenza u l-erf tiegħu nafu il-kultura li hu kellu ma jaqbilx ma' din il-kritika. Għax hu jispjega li fir-reliġjonijiet pre-kristjani, b'mod speċjali fil-Griegi, fl-aħħar mill-aħħar l-eros hija kelma Griega, kienet tiġi esperjenzata l-eros isa sakra, isni skirt jiena, isu telf ta' kontroll, isu ġen divin, jew inkella anke fil-verżjoni fit-translation li kienet ħarġet bil-Malti ta' Deus Caritas Est, saħna divina biex ngħidu hekk, isu bniedem jitlef il-kontroll. U l-Papa jenfasizza li għalkemm din tidher ħaġa sabiħa, imma meta il-bnedmin din l-idea tal-eros provaw jinkarnawa f'espressjoni reliġjuża, il-bnedmin waqqawha. Għax jagħmluha il-kult tal-fertilità u il-prostituzzjoni sagra li kienet tidher f'ħafna tempji pagani propju biex tiċċelebra din l-eros. Jiena nistaqsi kieku hemm il-prostituzzjoni sagra ikonniex problemi tal-attendenza fil-quddies aħna. Naħseb dak iż-żmien ma kellhomx. Imma l-Papa jgħid li frott imma ħanurik għax qed nitqu ovvjament, imma l-Papa juri kemm hija traġika li kien hemm din ir-realtà tal-prostituzzjoni sagra għax jgħid li t-Testament il-Qadim, l-Alla tat-Testament il-Qadim u l-poplu marbut miegħu fit-Testament il-Qadim iddikjara gwerra kontra l-iżvilupp erriedi tagħha din l-eros bħala reliġjon hekk. Għaliex din il-preżentazzjoni falsa tal-eros bħala ħaġa divina li sseħħ f'dan il-kult iġġib fix-xejn id-dinjità tal-eros u tbaxxi l-aspett uman tiegħu. Għax jgħid għaliex fit-tempji pagani il-prostituti li kellhom joffru din is-sakra divina ma kinux stmati bħala ħlejja umani u persuni, imma kienu biss bħala għodda. Ħanuża kelma li forsi jkun hawn min jiskrupla ftit, imma kienu sex toys, kienu oġġett sesswali. Ma kitibx sex toys by the way, okay, fil-Deus Caritas Est. Imma kienu biss għodda biex iqanqlu din is-saħna divina jgħid. Żgur li ma kienux allat nisa, jiġifieri min pinġija b'xi illużjoni llum il-ġurnata li dan l-eros kien jagħmel lill-figura femminili qisha xi Alla. Benedittu jgħid żgur ma kienux allat nisa, iżda kienu persuni umani abbużati minn oħrajn.
abbużati mis-sistema, struttura ta' dnub. Għal din ir-raġuni l-imħabba Eros fis-sakra bl-alġiem mhix irfieħ mhijiex estasi lejn in-natura divina, iżda waqa'. Hija degradazzjoni tad-dinjità tal-bniedem. U hekk hija ħaġa ċara li l-imħabba Eros teħtieġ rażan u tisfija biex li l-bniedem tagħtih mhux pjaċir ta' mument, iżda ċertu gost minn qabel tal-quċċata tal-ħajja. U l-Papa għalhekk ma jarmijiex l-Eros, imma jgħid għandna bżonn insalvawha billi nżewġuha mal-agape. Għax l-agape mbagħad hija l-imħabba mhux passjonali li tinqabad f'din l-estasi bla kontroll, imma l-agape hija li jiena nħobb akkosta s-sagrifiċċju, inħobb anke dak li kważi ma jistoqlux ikun maħbub. U jgħid allura f'dawn iż-żewġ realtajiet kif jaqadhom Alla u kif taqadhom anke l-Knisja fit-tagħlim tagħha jew tipprova taqadhom il-Knisja, insibu l-imħabba vera. U l-Papa interessanti juża din l-idea jgħid aħna rridu noqogħdu attenti minn din id-dikotomija bejn għax il-Knisja toqgħod attenta ħafna minn dawn il-firdiet bejn dak li huwa materjali u spiritwali. U jgħid għandna bżonn infittxu iktar din l-għaqda l-Eros u l-agape. Iġib eżempju ta' kif kienu jselmu lil xulxin żewġ filosofi, kien hemm wieħed Gassendi li kien saċerdot imma kien epikurew allura ffukat ħafna fuq il-ġisem. U Descartes li kien iktar iffukat fuq ir-ruħ, fuq l-ispirtu. U jgħid meta daw kienu jiltaqgħu, Gassendi kien jgħidlu ruħ. U liħor kien jgħidlu ġisem, mhux kif ngħidu aħna sewa, imma flesh ġifieri. Aħna l-Knisja tirrifjuta din il-firda, din id-dikotomija bejn ruħ u ġisem, għax it-tnejn huma marbutin ma' xulxin u l-istess l-imħabba. L-Eros u l-agape li ma' u din jagħtu l-espressjoni l-iktar sħiħa tal-imħabba kif għandha tkun. Grazzi. Grazzi ħafna Padre Pino. Taħfru li kemm intom u kemm il-panel ta' kellima ma ħin biex nerġgħu nagħmlu round oħra tal-mistoqsijiet. Laħan nitlobkom biex tagħmlu kumment qasir ħafna biex nikkonkludu din. Hu impossibbli veru li f'satejn tiġbor it-talim kollu ta' Papa Benedetto 16. Mhux iktar minn 3 minuti 4. Mela dak kollu li preparajt hawnhekk m'hemmx għalfejn ngħidu, anzi appetizer dak li jedna sal-lum biex jekk intom ħattu gost b'dak li intqal dal-għodu, tmorru tfittxu il-kitbiet tiegħu. Jiena huwa raġel kbir, però Benedittu, però kien iħaddan ħafna it-teoloġija taċ-ċokon. Jien kelli l-fortuna jew il-barka kbira li niltaqa' miegħu kemm il-darba, mhux ftaħir dan. Jiena nixtieq naqsam magħkom kemm hija barka illi tiltaqa' ma' bniedem bħal dan, 1 in a million, jew 1 in a generation, jew 1 in a millennium, illi taf li qiegħda quddiem bniedem kbir, però iħaddan totalment it-teoloġija taċ-ċokon. U it-teoloġija taċ-ċokon Benedittu jesprimija tajjeb ħafna fil-omeliji tiegħu tal-miliet. Fejn jgħid hemmhekk il-kelma ċkienet, il-kelma diġà żgħira, the word, u ċkienet iktar meta Alla sar bniedem. U vera mhux kulħadd kellu l-fortuna jiltaqa' miegħu, però tistgħu tiltaqgħu miegħu fil-kitbiet tiegħu. Għax l-ikbar rigal li jista' jtina Benedittu huwa li fil-kitbiet tiegħu niltaqgħu ma' Kristu. U hemmhekk hemm il-formazzjoni tal-qalb li tant kienet għal-qalb Benedittu meta aħna bħala nsara anki nuru l-imħabba tagħna lejn il-bniedem fil-bżonn. Grazzi ħafna. Jiena ma nixtieqx inħalli barra aspett li suppost kellimt fuqu li huwa il-safeguarding fil-mistoqsija kien l-abbuż speċjalment min-naħa tal-kleru. Minn dak li qrajt inħoss li mhux rikonoxxut biżżejjed illi il-Papa Benedittu jiena nsejjaħlu martri ta' dan il-fenomenu. Martri fis-sens li nimmaġinaħ jiena mal-Papa Giovanni Paolo II, ġifieri hu qed iħoss mod dawn huma spekulazzjonijiet ma
Jien għandi moħħ biex naħseb ukoll u ħdimt meta inti tkun hemm minnu konvint minn xi ħaġa, imma hemm minnu superjuri ovvjament għalik. Bla dubju mhux fair din hija area li l-iktar il-ġurnalisti kienu unfair miegħu. Kulħadd jgħid li seta ma għamilx biżżejjed, imma minnu bla dnub jitfalu l-ewwel ġebla, vera toqoddik, aħna l-koll, it takes a village to raise a child and it takes a village to safeguard a child. Din hija responsabilità tagħna l-koll li Benedittu mhux għallima imma għexa u bata, nimmaġinaħ bata ħafna fiskiet għalija. L-ispekulazzjoni jekk u r-riżenjax minħabba dan il-fattur jew le hija spekulazzjoni li hu żgur u semma s-saħħa, imma again hawnhekk naraw it-teoloġija taċ-ċokon li kien kapaċi jgħid jiena wasalt fi żmien meta ma nistax naqdi il-Knisja kif imiss, u hemmhekk tara inti il-verità mhux ipritka, il-verità għexa għax l-umiltà hija verità. U għalija personali anki bħala membru tal-mużew il-Papa Benedittu jibqa' dak il-moħħ ċar fit-tagħlim tal-Knisja li leħ għandi nirrikorri meta nkun fid-dubju. Ivana, kemm ngħid xi ħaġa żgħira rigward, xi ħaġa żgħira fil-qosor ħafna rigward il-pjaga tal-abbuż. Pauline qalet ma nafx kif kien iħossu, imma għandna min kien jaf kif inħossu għalinna kien jibki quddiem dawn il-każi. Meta kien għadu kardinal u ġi quddiemu d-dossier oħxon ħafna ta' abbuż minn prelat kbir li kien rispettat ħafna, Massiel, beka ħafna, jisu fil-ġnien tal-Ġetsemani. U dan il-prelat partikolari kien ħajala 50 sena saċerdot. U għamel festa kbira ma nafx ma bazilika u ma marx. Firija ġustizzja ma dan il-Papa illi nibqgħu naħsbu xi wħud jibqgħu jaħsbu m'għamel xejn, għamel dak kollu li seta' jagħmel. Andre? Mela, jien ħanieħu kemm Alessandra kemm Pauline semmew żewġ kelmiet li laqtuni ċokon. U l-kelma ċokon laqtitni għax fit-talba tal-Magnificat. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wala ċkejkni. Il-martirju huwa kolotja. Naħseb u dawn iż-żewġ kliem jorqtuni għax propju naraw kif il-Papa Benedittu kien jgħix il-loġika tal-Vanġelu, li mhix il-loġika tad-dinja. Hija xi ħaġa li tisfidana inħarsu iktar fil-qrib. Kważi taqilbilna d-dinja ta' taħt fuq. Imma meta taqliblek id-dinja ta' taħt fuq, iġiblek ċertu serenità u ċertu paċi li hu kien jgħix. Il-kelma li forsi nista' nżid ma' dawk hija kelma laqa. Il-Papa Benedittu kien jitkellem ħafna dwar il-fidi bħala laqa. Laqa malla l-ħaj, laqa li ma tieħodlok xejn imma tik mid-darba iktar milli qatt tkun stennejt. Allura l-istedina tiegħi jekk nista' hija li tiltaqgħu anki ma' dal-Papa l-kbir billi ma tibżawx taqraw il-kitbiet tiegħu. Ħafna nies jibżgħu jaqraw il-Papa Benedittu 16 għax jgħidu daħ jkun xi ħadd li mhux ħanifhmuh. Jekk tibda taqrah, tibda tinduna mhux talli li tifhmu, talli verament jitħoġġa qalbek u ma tibqax l-istess bniedem nittama. Grazzi ħafna, Andre. L-aħħar biex nerġa' forsi allura nġibna lura lejn it-tema anka ta' din il-konferenza l-idea tat-tama. U
apparti eccellenza, grazzi tal-ispjegazzjoni tiegħek meraviljuża, mhux biex nofħok, ġifieri imma biex nerġa' nġibna lura f'dawn l-aħħar f'jiem kelli okkażjoni nindirizza diversi laqgħat u hekk dwar l-idea tat-tama u xi ħaġa li enfasizzajt ħafna kienet li tgħallimta minn Benedittu stess, by the way, li t-tama nisranija mhijiex ottimiżmu, mhijiex glass half full, it-tazza nofsa mimlija nofsa vojta, dik tiddependi mill-personalità tiegħek tkunx ottimisti jew le. Mhijiex wishful thinking, mhijiex noħlom nixtieq, imma hija inkarnata, hija xi ħaġa tanti konkreta, blat sam tal-fidi tagħna li inti tista' tibni fuqha. Din l-idea li aħna mhux qisu naqta biljett tal-lotterija u nittama li jitla n-numru tiegħi, imma li jiena naf li għandi l-biljett rebbieħu kull ma jonqos ninsarfu, dik hija l-idea kif toħroġ it-tama f'Benedittu. U naħseb dik tant hija xi ħaġa importanti. U allura xi ħaġa fuq dan il-livell ta' tama jiena kull meta qrajtu l-kitbit kollha tiegħu li mhux ma qrajtx kollox, jiġifieri għad hemmx naqra, imma meta qrajthom Pauline semmet is-serenità tiegħu. Naħseb dik kienet is-serenità tiegħu, dik kienet it-tama tiegħu li hu konvint li Alla minkejja dlamijiet kollha li naraw madwarna u nafu li ma' kwalità ta' mewġ iffaċċaw anke fil-pontifikat tiegħu anke qabel u anke wara. Imma dejjem kien konvint kellu din it-tama li Alla fil-kontroll, li Alla rebbieħ fl-aħħar mill-aħħar, li Alla hemm min hemm fil-White House, hemm min hemm fil-Parlamenti, hemm min hemm tad-dinja, imma Kristu Sultan. U biex naqgħod anke qegħdin dil-weekend jiġifieri. U allura meta taqra, imma dik is-sabiħ għax meta taqra l-kitbiet tiegħu, inti wkoll toħroġ dak is-serħan tal-moħħ. Jiena m'għandix farka mill-qdusija tiegħu, m'għandix farka mill-intellett tiegħu, imma xorta noħroġ dak is-serħan tal-moħħ li ngħid jekk hu kellu dik l-esperjenza ta' Alla minkejja l-mewġ u r-rieħ li rwiefen li jiffaċċja, mela nista' nittama jien ukoll għax Alla jibqa' rebbieħ u Alla jibqa' suprem. Grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna l-panel li mhux biss sanuna nsiru nafu iktar l-Benedittu 16 ma nsiru nafu anki is-sbuħija tal-fiti tagħna t-tama nisranija. Nistiden issa lil Patripol Darmanin mid-Dar Editriċi Reliġjon u Ħajja biex jippreżentanna it-traduzzjoni tal-aħħar ktieb semmejnih l-ewwel l-aħħar ktieb li Papa Benedittu 16 kiteb wara l-riżenju tal-Papa tiegħu che cos'è il-Kristjaneżimo li llum għandna l-verżjoni tiegħu bil-Malti. Nistieden ukoll l-Eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Alfred Xwireb u l-Eċċellenza tiegħu l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma biex jingħaqdu magħna wkoll ħalli Patripol jippreżentalhom kopja tal-ktieb. Ringrazzjakom ħafna tal-li organizzertu din il-konferenza fuq Benedittu 16 għaliex kienet anka imbuttatura għalina għal-traduzzjoni, għal-publikatur biex niprofaw kważi sentej wara il-mewt ta' Benedittu nippubblikaw l-aħħar xogħol tiegħu illi hu kif naqraw fi ktieb stess fid-daħla ta' Elio Guerriero li xtaq li jiġi publikat biss wara mewtu. Ek dan tagħmel parti anka mit-teoloġija ta' ċokon ta' Benedittu. Però ma kienx traduzzjoni faċli, ma kienx pubblikazzjoni faċli, l-unika ħaġa li nistedinkom li għal min ħafna jgħidu li kodba ta' Benedittu ma tqal tajjeb li wieħed jaqrom bil-mod, jaqra ftit, għaliex tindunaw kif smajna anka fid-diskorsi li saru kollha llum li fil-fond tat-talim ta' Benedittu hemm dejjem Kristu bħala ċentru. U l-imħabba kbira li kellu dan il-Papa biex juri l-Kristu anka permezz tat-teoloġija li xu kien teologu ma jistax jitkellem mod ieħor. U allura naħseb forsi dan jista' wassanna anka biex nħejju ruħna għal-ġublew li qegħdin nippreparaw tat-tama u kif jgħidilna San Pawl it-tama hija ankra tar-ruħ jalla il-kodba ta' Benedittu, talim ta' Benedittu, dan il-ktieb li ħajkolkom fidejkom ikun anka strumenti ieħor tajjeb biex il-koll nħejju ruħna għal dan il-ġublew kbir ta' fidi u ta' mħabba, però bit-tama fil-qalb tagħna. Grazzi ħafna.
Grazzi, nistiden issa li l-isqof tagħna l-isqof Tawdex Anton Tewma biex jagħlaq din il-konferenza bil-messaġġ tiegħu. Żewġ kelmiet biex nagħlqu ta'. L-ewwel grazzi kbira lill-Fundazzjoni Ħajja Fawdex, grazzi kbira lil kull min organizza din il-mattinata x'tgħidilha mhux serata, mattinata din nofsinhar ta' filgħodu, xi ħaġa sabiħa ħafna, li laqgħetna ma' dan il-bniedem kbir, però mill-ewwel dan il-bniedem kbir laqqana mal-bniedem Ġesu, ma' Ġesu. Jekk nista' ngħid kelma żgħira jien barra ringrazzjament fuq Papa Benedittu 16, inħoss li nista' ngħid b'żewġ affarijiet sempliċi. Number one, rigward id-diskors tal-umiltà u tas-sempliċità. Tant kien li Papa Benedittu 16 illi kien jiddialoga ma' interlokuturi oħra anki ta' diversi denominazzjonijiet ta' fidi jew anki atej fuq l-istess livell. Ma kienx iħossu iktar jew inqas, ma kienx jippretendi li se jgħallem, imma kien ukoll jitgħallem. U jien inħoss li dan il-ftuħ illi jagħmel Benedittu 16 qiegħed ikompli issa Papa Franġisku, il-Knisja m'għadix titkellem minn fuq għal isfel, imma anzi titkellem minn isfel għal fuq. Il-Knisja li titgħallem jekk hemm tama, it-tama hija dik tal-Ispirtu Santu, dik tal-Ispirtu ta' Alla, illi idawwal mhux biss lill-Kristjani imma wkoll lid-dinja, u kif qalu l-kelliema il-Knisja tista' titgħallem mid-dinja, kif il-faġġara. Tallimna mid-dinja li l-gwerri ħażina dejjem, mid-dinja tallimnija, tallimna mid-dinja nilqgħu l-minoranzi, mid-dinja tallimnija. Ma ninsawhomx dawn il-veritajiet illi ikomplu jagħmlu lill-Knisja kif jixtieqha Ġesu u kif kienet fil-moħħ ta' Papa Benedittu 16. Ma ninsewx, aħna ngħidu Papa Benedittu 16, però jien ngħidilkom ma jinħatta minix awtorità. Imma mill-ftit li naf, illi meta ngħidu Papa Ġwanni Pawlu II u meta ngħidu Papa Franġisku, nkunu qed ngħidu Papa Benedittu 16. Mingħajr ma nkun qiegħed nonqos la lil wieħed u lanqas lill-ieħor. Serħu raskom li r-ruħ teoloġika, ir-ruħ ekklesjali u liturġika ta' Papa Ġwanni Pawlu II, kif ukoll ir-ruħ issa marbuta mal-minoranzi, mal-foqra. Ir-ruħ marbuta ħafna mal-attenzjoni għas-sinodalità. Anki u xek permezz tal-kardinal tagħna Mario Grek minn hawn nsellmulu. Ir-ruħ tal-Papa Franġisku illi hija daqshekk marbuta mal-attenzjoni lejn kulħadd. Serħu raskom illi ma ngħidx li ssib il-bidu tagħha, imma ssejb ħafna kontenut, ħafna materjal fil-Papa Benedittu 16. Però bħal kull bniedem kbir, tant kien kbir li kien kapaċi jgħid mix-xena. Grazzi. Grazzi Eccellenza. Nirringrazzjakom ħafna tal-li parteċipajtu għal din l-ewwel attività pubblika li ġiet organizzata mill-Fondazzjoni Ħajja Fawdex. Il-tema kienet dik tat-tama u naħseb ħirġi minnaw kollha xi ftit jew iktar mimlijin bit-tama mhux veru. Issa hemm il-possibilità nistidnukom tibqgħu magħna għandna riċeviment sejr u jekk xi ħadd minnkom kellu xi mistoqsijiet iħossu liberu li jaffiċina l-kelliema u jistaqsihom. Grazzi ħafna mill-ġdejt. Grazzi.